hoje a direto da sessão de seguifos, fato ao fim. Mela, tlaqna. Merba l-appuntament ieħor il-poddata tal-lum ħana l-huwa ma' ħabib tiegħi Ryan Barbar li permezz tal-biografija tiegħu se nistudjaw naqra l-addiction is-saħħa mentali fl-irġiel ħa niskrutinizzaw ftit l-impulsività, l-introspezzjoni, ħa nitkellmu wkoll dwar xiġifieri li tkun ġenitur, il-bidla li jġibulek f'ħajtek u liedek. Qabel ma nkomplu nirringrazzja l-sponsors tagħna li jagħmlu dan il-podcast possibbli u nħeġġiġkom li tappoġġjaw in-nies li appoġġjaw dan il-podcast. Dawn huma Maple Jobs in Malta, Derek Meets, grazzi lil Credit Info, Browns Wellbees li għandhom l-offerta ta' 3 euro l-ura ma' kull 50 euro li tonfoq li ovvjament palma jaf kulħadd palissa jgħinu ħafna, jew kellha 7 euro l-ura ma' kull 100. Tistaw ġibu jew kemm mill-ħanut din l-offerta jew anka online. Grazzi wkoll il-Kutriko, eCabs Garmin li nfakkarkom niżlu l-app VI Move sabiex bil-kaloriji li taħar u tkunu tistaw tgħinu biex inġabru iktar fondi għall-Breast Cancer Research fix-xahar ta' Ottubru. Biex għadik dak sommarju naqa mux ħazima. Itlu fleb u l-spiega ja ħafna iktar mil-qoma minn dik li kont kapaċi namelien. Grazzi l-Festival ta' Ktieb fejħan konu għet namlu podcast live narakom hemm fit 23 u grazzi wkoll lil-Yogi T. Dak kollox minn ħatijaj, għajrli patreon.com/johnmallija biex intom tinaqdu maħna ħal-inkomplu, inkabru, inwessaw, nħolmu, nwetqu fl-podcast. Għarat l-għanna. Kont tajt li kif tibdija l-ġurnata? Ġurnata, nibdija. Meditation, gratitude list, affirmations. Meditation importanti. Dak it-10 minutes. Jena kif għamilna u għek, għal-bidu xsibtu ġana. Għal-bidu xsibtu? Xsibtu, xħajġi, xsibtu xieċajta. Xnejka ta' ġun. Eżat, eżat, eddaw ġun ma' jgħamlu, fejtu dawlu. Imma mbagħad. Komplejt maħkom ġifiri. Nispiega, tfejn għaddaw, kullħat baqa bieħweħieċ. Tfejn għaddaw, tfejn għaddaw, kullħat baqa bieħweħieċ. Ħatma mis-silħat. Ħatma mis-silħat, maħ s-sejċieċi. Ma, it was a breathing technique, it was super ġifiri. Tħaltna aċitata, wek, kam feeling very calm. Ċili għaku? Ejwa, relax. Aħna niddelettaw ħafna u għibli dal-affar. Dejjem namlu spiex ta' dejjem invarjaw it-tip ta' meditation namlu flimkien. Imma li fuq tiegħek, grossa, tiegħek għamilni għas biex ta'. Ġifiri, inti għandek rutina. Morning routine. U tibda bil-meditation ta' 10 minuti. 10 minuti. Sewa. 10 minutes. U kif l-imxorta ta' meditation, kif tagħmel? Ifhem, għandi programm, isek kun hemm xi ħadd jitkellem, isek tispjegalek il-meditation ta' 6-7 minutes, u mbagħad isu l-aħħar 3-2 minutes tgħidlek isu xi ħaġa fuq il-ġurnata u fuq il-ħajja. Qed tifhem? Di app? App. Li huwa dejjem? Calm. Calm. Okay. All right. Familjar, għat mużajta. Subscription ta' 40 euro per year, ġibiri. Disbirt. Għalija meditation għanna. Illum għaj struggle. Għana jgħidlek, ġibiri, n-namilla dil-ħar sentej, but still, ġibiri, biex nikkonċentra, n-tissemme ħafna l-ADHD, ġibiri. Emx naqrax. Netlef il-konċentrazzjoni ma lajk. U probabli għalek ukoll kellek il-problema tal-vizzju, għax naħseb hija l-impulsivita. L-impulsivita. Kemm kont konsistenti dal-aħħar sentej bil-meditazzjoni? Kollok tagħti percentaġġ? Percentaġġ 60-70%. Good. I still struggle, but I'm getting better. I have no rush. U jien nemmen illum fuq daw l-affarijiet naqraw dana. Li għandhom jibdew mill-iskejjel. Immaġina daw nibdew minn ta' żgħira. 10 minutes meditation, qabel ma nibdew il-klassi, eżempju, jibdew 10 minutes meditation tfal. Kulħadd ikun iżjed kalm, iżjed konċentrat. Inti għandek tfal? Għandek tfal. Wieħed. Tagħmu daw l-affarijiet, tkellmu fuq daw l-affarijiet, kemm għandu żmien? Għandu 5, u diġà ifhem, u kif qed jitilgħu t-tfal tagħna bit-teknoloġija, ħafna toys, jiġifieri minn naħa l-oħra, konċentrazzjoni jbagħtu. Għadni li għamma fil-pjana dali kif ikollu dak 6-7-8 jekk, ġifiri, nitfaw għanidlu ġekk, għanamlu 10 minutes, u nipruvaw. I know he's gonna struggle. Muxek. Bidja xħajamil. Muxek. Imma l-lum għadu naqazajr biex jifem għal-bicċa taċxur. Ja, fizmin il-Covid, kella 5.5 tifla, biex għasbicċajna bil-lockdown għana.
naħseb jinka lil-Covid. U sibt Meditation for Kids fuq il-YouTube. U kienet ħafna iqsar minn tagħna, tipo xi 3 minuti, u b'ħafna xadini u ġungli u affarijiet hekk. U speċla tifla kienet tispiċċa ġifieri looking forward għaliha. Konna qbadna l-rutina li l-ewwel tagħmel il-keep fit momma, l-keep fit ġejn fonda tan 1980. Imma kienu jagħmlu daw il-routines tal-fitness blender, ġiel isma' jirbih fitness blender. Le. Fitnessblender.com insomma tidħol fih, tajdlu speċa xi titrena tagħmel legs, per eżempju, cardio għal 10 minutes, u ġiblek il-workout kollha li jumajt. Insomma, hi huma kienu jagħmlu daw flimkien. Balz tal-la ġiri, jisnifer ħans, jirik, għarġin. Umbat, għara, kon għamlu meditation maħħa, u kienet daħlet f'dak ir-rutina, meta mbat bdiet l-iskola għek ħarġet minna. Imma, tifla tiegħi illum il-ġurnata jek tajdela attention, tajdlek is everything. Ġiri, dik daħlet af moħħa li paying attention, u meditation dik li juf. Dik li, dik li, u manka tikkalmak ukoll, ġo, naħna, sa minna 10 minutes breathing technique, ġifieri li jek taqbad taqra fuqhom dawn l-affarijiet, tgħid kemm huma importanti, jiena tħaltaw ġew tnejlek, kont naċitat. Tifhem, għam fan of the podcast, allura tipo taf inti issa tinħossni relax chill, tifhem? U mbagħad wara 10 minutes x'tagħmel? Gratitude list, dik li importanti sima ħafna. 4-5 things. Anything, ġiviri. Anka ġiviri. Kull fil-għodet għamela? Gratitude list, iwa taġ dik kemm għaddhom tiktiba. Ġiviri. U l-imxorta ta' affarijiet, per eżempju, jaslu fuq il-lista. Tifel dejjem, first on the list, da. Tifel? Sambat mal-ħin tkun ta' fala. U ma' familja, ġili ħbieb. Parti, kif ta' battejt. Anything, ta' ġiviri l-karozza, eżempju, tifem, id-dar, li kelli niekol. Dawk l-affarijiet żgħar, dak li importanti ħafna li nkun grat għalihom. Ħa nippruvaw nifhmu naqra speċta inti minn inti l-biografija tiegħek sew. Ħa nipprova nibni bil-mod l-istorja ta' Ryan Barbara. L-imxorta ta' tfulija kellek, tipo għandek l-aħwa l-bdiet ta' skola mort, jew tipo kif kienet l-esperjenza tiegħek tal-iskola, nixtieq nifhem naqra l-infanzja tiegħek kif kienet. Mela. Għadin jena ommi s-siruħija, hija ikbar minni, jena z-żgħir fil-familja, skola. Meta kont, ma m'għandix memorja ċara, tagħha niftakar. Meta kont primarja, I was there and I was, kif taqbad tgħid, illum connecting the dots, dejjem provajt ninħab man-nies, ma' tfal l-oħra. Dejjem hemm. Unbat biex tlajt junior lajsjum irrepetajt sena. Għax maddejx mill l-ewel. Ġiġri, meta kont tfal kont t-provat nħab ma' n-nis, fema mod. Illum nħares l-ur, eżempju, kont namel biex nħab, t-fem, eżempju, ma' konġ bulli ta' għamma, eżempju, naf biex naqbdu ma' dak biex nħab miak naqbat miaw jena. Aha, dak it-tip. Dak it-tip kont naqar. Ma' mux li. Ma' kellix ħanajdu għek, jinta 13 sena waqt mill l-iskola kważi. Waqaft ta' 13? 13-14? Kont bqajt immur ta' ma kont immur għaxej, ġifri kont nidħol ġisija tard. Għal raġun li bifem, kont diġa naħde. Kif kien timpatt tal-bqija ta' ħajtek il-fatt li kont mur sija tard għall-iskola, biex ma kien jgħidu lek xej, il-ġenituri. Fejn kien jgħidu l-insomma? Le, kien u għemm, ma mux daqsek kien u ntizi fuq l-iskola, eżempju, kienna ħannu tagħna tal-familja, t-bar. Għadha 13 sena dejjem naħdem ġol bar. L-għada skola u f'11 għadni servinni si drinks. U kont diġa nixrob na, ma jien qabel 18 ma missejx ma droga. Ma minn 13 sajtin ħalli f'droga ma rajx f'ħajti. Fil-bar. Fil-bar, qabel kena partazzi juwi. Aħna il-familji tagħna u ġifieri dejjem bil-barijiet. Sewa. Allura kont, meta ħana bdilek minna, ma nabżux. Ħafna kapitli. 789 kien hemm il-partazzi juwi. U mbagħad kien hemm il-gażini, jintrabej fil-gażini. Okay. Fi żmieni kienu l-moda l-gażini. Ġifieri allura dejjem trabbejt fihom. U jien kont narhom dejjem jxorbu, jilabu l-karti u hekk. Qabel kienet normali li tilab il-karti. Kien hemm anke l-kaxxi tal-lob fil- ma nafx tiftakarhomx fil-gażini. U mbagħad ta' 13 ħadna gażin, ħadna l-gażin dejjem jifhem kont il-ġenna tal-arti, nkun moħni fl-iskola dak iż-żmien. X'kien jagħmlu l-ġenna tal-art imma l-każin? Li kien ta' kom u kien jisud dominju tiegħek hekk?
għawek namel l-rrit. Eżat, għal-tarxin kien kollu għandi ġviri, għandu għand missieri, tifem, ġviri dal-gazin, s-sifla xija konna mpam, n-nislaqs kienu jmorru paċa fil-bġib għawem. Imma kienem l-lum, ma konċ naf, biex ma konċ naf, kienem nis li kont ninduna li għet jamlu xaħġa, ma l-oħrajn, ma konċ ninduna li għet jamlu, ma kull ħadd ikun xkanat kien, ġviri, u jina, t-narom. U dik kienet l-eżistenza tiegħek bejn, meta ħadtuħ il-bar? Ta' 13 ħadtu l-bar. U sa' frattant imma biex it-tfu li għatijak kienet ġviri ma konx mur ħafna l-iskola. Disciplina kellek id-dar? Ejju, għalem, missieri kien strikt. Kien strikt imma, fem, nifta' battejt. Għalek, il-ħajja tal-gazin kienet orrajt. Għattifem, ma' mbagħad missieri l-omm mhux għand rispondi, ġifieri, darba rispondejta ġifieri. Għattifem, għandis dejjem kellha istituzzjoni minnu. Imma ġifieri id-dar speċa. Kien hemm parametri ta' kif tinteraġixxu ma' xulxin, imma li kont ara nies fis-sakra hawnhekk ma kienitx xi ħaġa li għalihom mhux xi ħaġa eħe. Għax huma dejjem imdorrin fil-barijiet, allura biex tagħmel. Missieri kien imdorri fil-barijiet, ommi ġifieri mhux fil-barijiet ukoll, ma għalihom kienet il-ħajja normali dejjem il-familja b'xi ħanut lemmu law, tifhem. U meta kont żgħir, kif kont ara u kont taħseb pereżempju fil-futur tiegħek? Kif kont immaġinaha? Tibu ma tgħallek 9-10. Il-lob kont inħobbu ħafna u xtaqt insir dealer f'gażinu li sirt. Mela, jien l-lom tafli fil-festi kun għaw dawk ta' toys ngħidulhom jien. Namorti la brulett id-dar, bqajt ħares lejja. Bella ta' ġifieri. U mbagħad ftaħt ta' 18-19 dħalt naħdem ġo gażinu. Dream job tiegħek. Għalfej kien jogħġbok? Trillu. L-lum il-ħares trill ta' fuq il-mejda, trill ta' dak il-flus kollu, biex ta' l-flus ta' ma tipo l-excitement tu. L-excitement. High stakes. Eżatt, rajt flus gbar fuq il-mejda. U naħseb tamlu tips tajbin u koll? Fej konti l-le. Le? Ġermet mux il-nis izon speċa tant ikonu sejrin tajep u fakketu jitfaw lek. Jitfaw li tips, ġili għamilt 50,000 lejl tips. Maħat l-ok nofsom il-gazino. Kem għatli? 50,000. Flejl għamiltu. 50,000 tips. 50,000 tips. U t-lef 200,000 minu. Zom, zaganda. Inti ħad 50,000? Le, kieku jint ħad 50,000. Le, għamilt 50,000 tips. Għamilt 50,000 tips. Issa dawk il-50,000 tips, nofsom juħodom lok il-gazinu. Sawa? Naf, strange. U 25,000 l-ħar jadu jgħasmu bejċi 200 ruħ, 180 ruħ. La. 50,000 ġenerajtom minn mejda waħda. Ejja, mela. Flejle. Erba sijat. Madonna, la. He was a good gambler, ġifieri. It sounds like it. U jina. Imma għur. Lebaħħaf niktar. Le, mit-telef 200,000. Imma kienet jerbaħ jitlef. Il-flus ma kienx jaraħom bħali bħalek, ġu, ma nsomma, nafx kif taraħom inti, ma kienx jaraħom tikettip li winidem, tifem. Imma dak it-tip għalih 200,000 snin u inti ħawat li 5 euro. Naħseb u kol nġbara bħalissa. Mela, bdejt b'lewel xkanatura li kienet waqt il-festa ta' ħaltarxin. Mela. U f'dak il-punt imma biex ta' xaddi lek minn moħħok, l-ewwel darba li provajtek, l-għada fil-għodu, meta mbagħad qatt tirrifletti x'ġara l-bieraħ. Għalija sa sakra kienet, u isni skirt. Ma kienet aħjar minn sakra, ne? Le, għax intlif, tu, intlif, ma kelli xabba emozjonijiet ġo fija, għassejt xabba emozjonijiet, inħobb il-kulħat, u dak iżmirri t-nizzawax, dak il-ħin t-fajla li kelli, ġibiri. Taħt najd l-ek, u kulħat t-dari t-ħabija, mura jidilom xamilt. Xat ma kien jaf, t-fim, kelli, għegħin, jina d-dar kelli seduzzjoni, ja? U missieri kien ħafna kontra drogi, ġibiri. U qabel ma missejtom, menx konta se fuq drogi. Bl-istess mentalità ta' messieri, kont ngħid li ma missomx. Imma tarahom darba ġu għand ngħid li qed tippruva. Kurzita telbek. U tħoss affarijiet li qatt ma sejjer. Mbagħad minn hemmhekk wara dik l-ewwel darba biex hux kienet ir-relazzjoni tiegħek ma' drogi mbagħad. Aj fell in love hu. Aj fell in love, it was ma kontx noħroġ mingħajr imbagħad. Imma kienet imħabba kawta, speċi kont irreġistrajt li jisma' din l-imħabba. Jista' jkun twassalni f'postijiet ta' perikolużi. Le, jien kont ngħid miegħi n-nifsi li jien għamel kok ma naqaf qatt noħodha.
Jiena kont ġifiri xa' sena munofs qabel ma' war l-ewwel darba li ħadd il-kowk għad dejja l-bqija tal-ħajti. Nisibt l-imħabba ta' ħajti. Li għad sorry. Li għad it-tieni diemu għad ittieħu li ħadtu. Le kienet it-tieni pjaċi. Illum, illum. Ħarba kienet, maskla kienet, ma kienx pjaċir. X'aħna rbo ħaw min jitħallatu. Minn pjaċir għal kuntentizza. Spiegħajna, dawk totalment differenti, kuntentizza, serenità, paċi, tranquillità, dik kuntentizza, u gratitudni importanti. Pjaċir, dik ir-raxxjatura, dak pjaċir, eżempju, tifhem tħaqna daħqa. Jew li kont nieħu kienu jtuni raxxjatura ta' topa minn ġo ġismi. Unnatural kienet tkun, tifhem, dak pjaċir. Ma dopamin għadek fiċu mod ieħor lum il-ġurnata? Naturalment. Tagħmel xi training jew meditation. Meditation. Good conversations, deep conversations, a good love. Ejja, ma naturali jew. Ma ninna prova nħallih. Jiena kemm social media, noqgħod attent ħafna. Social media, TikTok, eżempju dik dopamin rush inkollu sejrek. Instagram, Facebook. Nibbat nitkelmu fuq. Le, ovvjament hija taħdem fil-fatt fuq dopaminergic system li għall-istess sistema li taħdem fuqha. Daħdem fuqha il-coke anke l-ħaxixa, biex ħafna minn daw il- Mhux kulħadd jaffettwa l-istess. Diki. Il-coke eżempju fuq taħdem mod fuq xi ħadd ieħor taħdem mod ieħor. Diki, fil-fatt kont naħseb ngħidu qabel ma bdejna dil-ħaġa. Biex taf kun taf minn juhu l-coke jagħmel tliet sija tiparla. Għazmin għaf min jgħamil juhu l-koku u kun jgħet jissakkar wahdu. Jinkon għaf wieħed kellu volt id-dar. U kien jissakkar id-dar ġo volt i-pej bil-koku imma. Ma kien jgħamil xie għal-ċeċi. Differenti imma. Jena l-lum inni erbastin u xarej fil-recovery. Aħna recovery, clean time recovery nejdula. U sbuħajiet, nismajiet. Nisma stejjer ta' kull-jum da' għamil. Il-krek kull-kokain kif kont noħdajn totalment differenti. Issa jiena kont waqgħet paranoid ukoll. Ħalli ma niġrux, kompli għax qed naqbżu minn tal-lim. Mela, jiġri kellek l-ewwel interazzjoni ma' koku, inti speċjaliet ġejt li din hija l-imħabba ta' ħajtek spiex. Li sibt xi ħaġa fl-aħħar sibt l-gżir tal-ħajja u fih ħatwoxa. Minn hemmhekk. Biex ovvjament hemm il-limitazzjoni tagħha xi kok tiswa xebba flus. Ħdimt għaliha jien, 10 snin naħdem għalija hemm. Dejha dejjem ħdimt. Sawa. Dem. Pero xorta ħafna flus biex tal-coke. Kem kellek żmien inti għad li ma tabdejt? 18 li huwa kem sena ilu? 12. Kienet xi 40 lira l-gramma dak iż-żmien? 30. 30 lira l-gramma. L-ewwel waħda 30 xrajta. Xi 30, 30, 35 mal li kienu ħafna. Maltin, 70 euro. Kien ħafna flus dak iż-żmien. Wasgu. Allura kemm kont ikkonsma minnha? Fil-bidu, u li fil-bidu, darba kull xar. Għalet. Għalet, fil-bidu, mux daqsija, kemma kienet, meta kont noħ, imma fem, kont maħħoċ naqbad xie pagata barra minna. Imma kont naqbad ħajjena idu pagata 1200. Nofsa kienet mur, farġa wahda. Għax dik il-problema, għax iġi. Imma t-ija ta' xar ġewa. Għax mux kok bis naħsebtom fuqom. Imma. Xorb u kollu, imma jena dik imbatt oħra, jena xorb eżempju konti nkun ġobar, għamillom. Li jgħu il-prajdu, għarawni. L-lum nitħabi għan nifsi taġbi. U nejdu maċ biex għam, tipo, kif ta' battejt? Mux proud bi, imma dak il-passat tiegħi, tipo, marriċ neġamu li. Min kien dak il-bniedem, fil-sens, meta tħares l-ura, x'taħseb li n-nies kienu jaħsbu dwarek? Niskin għasbar dwari. Kellek bib ribti għak dak iż-żmien? Illum? Dak iż-żmien? Inħares l-ura l-lum? Le. Li kien hemm madwari kollha xark skienu. U x'kien taqarrabhom lejk? Wieħed, le dem bil-flus dejjem inħallas. Qed tifhem? Ma kien l-ebda għad minnhom ma kellu rispett lejja. Illum. Ġas konna kunu flimkien biex nafġu. Wieħed biss, wieħed minnhom. Ullum, għadin erġaj naħbib, għax wara l-program, bat l ħaġa li għamilt, blokjajt il-kulħat, nkun barra, snil-papa, ġibiru għadek, nolli dejja u nibqaddej,
Għax bidilet jien bidilet tera rajin ta' qabel u rajin wara l-programm u ma' żewġ minn nies differenti. Mela, kont għamel, kont taħdem u il-paga darba fix-xar kont tifqa' nofsa kok. Sewwa. Għeni duħarġa ħa mhux kok. Ħarġa, eżatt, ma' kok u il-kok xorb u mbagħad naqalem naqalaw qed tifhem. Naqalem naqalaw kok u xorb. Xorb u ġilli nispiċċanela u wkoll l-addiction hemm kienet, il-ħarb hemm kienet. It-trill dejjem fir-ritta, dejjem fit-tixta. Serenità żiro. U kif kienu jkun lejl tipo. Meta kont tiddeċidi li sar ħin biex tmur id-dar? Dik vera dilemma kbira, ostja. Dilemma kbira, dejjem diħel fid-disa laxa ta' filgħodu d-dar. Ma kif kont tiddeċidi kien tispiċċa l-kok? Jo, il-dealer mhux qed jaqbdek biex iġibdek iktar kok. Most probably. Naħseb jiena. Kien qed tispiċċa, ta? Most probably kien qed tispiċċa ġifieri. U marret naf li eżempju mhux ħallaħaq sal-aħħar tax-xahar jew xi mbagħad fl-aħħar nofsija f'xi l-axra ta' filgħodu nkun il-li għaddej minn xi l-axra jew 11. Naf nirrealizza ngħid mhux aħjar naħseb immullem jien jew. U mbagħad nidħol id-dar. Xaba skużi u gideb id-dar, għax kontan siħbi u kontem, jew kontem. Ma kriex id-naw, tipo kem konsiderem ġender? Ommu missieri, tipo. Kien jasbu kiet ħarab il-bix. Ġieli ta' ġifiri ommi ta' id-li xal-ek kifinu, u għajne kifinu ma, u li għamma xrobt ħafna. Għamiltilom l-ommu l-missieri, eh? Għamiltilom. U. Kont bati bil-calm down, bil-hangover u għek? Mwala, lada antal-passizzi kien jirbaħni. Lada antal-passizzi għon nixi turtira zjajt maħal inija zelma kollum kien. Ma bidwejja? Mwala, għaxan bati dopamin, tipo, inti dopamin level naturali jadaw. Inti kif tinżel jenżel legaw, dwejja u tiċċaġa biex jittella. U daga ħin biex jittella u l-junk food jittella hu leħu. Daw koll l-istana. Smoke? Imma meta kont nħodda eżempju ġieli ħadda, kont nħodda biex salvaġġ biex niġi maħta. Ma kontx nħodda biex tipo I chill out. Nħodda u nagħmlu ħaġa xi yogurt, darba u nagħmlu f'gura salta xi naqta bi sod. Bnidem estrem hu speċjali. Kana meċa ġed nagħmilha biex tinfaqa'. Biex ninfaq ma kontx naf. Taf kemm il-darba dnija, noħorġu neħdu drink. Wieħed u tnej u nifuddu d-dar. Qed tlieta flaxija ta' taħseb li ġifieri s-sibt jew ġimgħa. Ħa noħorġu naħdu drink wieħed. Fis-sitta ta' filgħodu għadni barra. Darba wieħed nagħmlu lajn nagħmlu lajn żgħir. Lajn żgħir ġibu waħda. Naqs ma mhux erba' qegħdin qegħdin erba', lajn kull wieħed. Mela, jisek waqt li qed tgħid li dan kollu qed nimmaġna spiex ta'. Dilla valanġ li dejjem qed tiħuna iktar momentum, speċa li jena bis-snowball żgħir mill-każin, u mbagħad speċa tiġbor naqra massa għax bdejt tiġbedna iktar frekwentament u iktar taħseb fuqha frekwentament. Anzi, il-pass li jmiss wara li bdejt toħodha speċa darba kull tliet ġimgħat, biex kien hemm xi mument fej f'daqgħa waħda skatta fik il-bżonn li toħodha frekwentament ħafna. Eh, mela. Mela. X'kien dak il-punt? U x'wasal f'dik il-bidla? X'wasal għal dik il-bidla? Għaddejt minn moment ikrah f'ħajti, ħallin benġija hekk, ma' moment jiebes. Tinaħħiel ta' bej wieħed u ieħor speċi xi konċerna dan il-. Problemi familjari. So. Tajjeb, x'nixtieq nżomm għalija. Issa. Waqaft responsabilità kbira fuqi. Kelli t-tifel ukoll. Għattifem, kelli na' problemi għallura kienu tipo flok immur għet nifaċċa l-problemi. Wara xogħol għet immur nħu drink, bat t-nej, bat nġib waħda, bat nġib t-nej, bat nġib t-lieta, l-lum, l-għada, flok immur id-dar, ġamurem. Problemi, ġili, ħafna minn nisi kollu problemi id-dar, ġibiri, ma kellix. Ma jimma konx kapaċi nafaċċa. Dej tevita li t-mur dar, flok mur dar, t-mur t-ixrop, mbat t-mur t-ixrop. Mala, mbat n-iġbet t-saspisu. Mbat 3 times a week. Mbat 4 times a week. Ma wek nasib bada deħl id-dejn, immaġna. Mala. Mux, klija kelli flus. Għax kont. Kelli flus. Ma kelli xaħġa. Fat kollox, mbat bada deħl id-dejn. Naħat kont nilab, nerbaħ, nħallas id-dejn.
keċ uġija sija. Ma għadġiet fi problemi finanzjari seri? Mala, mala. Flima sen seri? Seri fi sens ta' għandek ċtati fl-eluf, għandek il-dealer jew iktar minn dealer u għed li għateċa mpillek, għandek konti jitħallas li ma tistax tħallas u mux għattara kif sejrna xilek tħallas. Mala, mala, fl-axħar, fl-axħar ġejti. Fl-axħar ġejti. U ma xifri għanġi bil-flus, dejn tijela. Kon speċ l-axħar s-ċur, l-axħar s-ċur, s-ċurħa. Speċ suicide il-ġun, ja? Ġifri, inti il-problema tijak li il-soċjetà, u n-dejn nuzal kelma soċjetà, x-tinsoma naqra platitudni, ma jizu il-ħajja mbuttatek biex terfa ċertu responsabiltajiet. Li inti għax qatma kellek self-awareness tijak n-nifsek int minint li kellek il-problema tal-tip il-pleasing u l-impulsivita ma sabiex iktar il-people pleasing li spiex ta' bdejt terfa responsabiltajiet li ma konċ lest għalihom. Ma rettomx, xo. Ma rettomx, ma konċ lest għalihom. Ma konċ lest għalihom. U ma konċ għadek, ma tħares lejrajn il-lum. Nsuspetta l-naf xin t-wagġiba ta' xadi, ma ħansaqsijelek. Ma tħares lejrajn il-lum u rajn dak iż-żmien. Tara, raġel u tifel? Mwala, tifel bla moħħu bla dejja ta' xejn. Raġel issa l-lum. L-lum inħossni missier, xon. L-lum inħossni missier. Ok, mala, tista' tgħid li l-identità, dik ukoll nsaqsik, l-identità ta' rajn, dak iż-żmien minn x'kienet? Int kont għadek tipo tifel tal-iskola fil-verità? Tista' tgħid iva. Bla skop, ġor, bla skop, jien għara, bniedem u minu, minna għawġew, bla skop, ma xet nejxu namlu. Ħajja wahda għanna t-tfala skop, perpis. Omt fil-ħodu għaxi ħagġa, jek għan omu fil-ħodu biex. Naqet nerwa ħafna l-lum fil-soċieta, niset jahdmu, issa naslu għalija, et niprofaw nejxu ħajja, li ma nifilħux għalija, u et nispiċaw neżistu, t-nqomu fil-ħodu kif semmejt l-ħodu. Naħdmu ġob li ma jġobniġ. Tifem, memx pierpis, memx, għagġiet, għettamen li għettamen. Tifem, dak iż-żmien konti kien, il-ħares l-ura lejrajn, kien bl-ħab, nistanajru, b-fakken blasugu, ma kienx anka konverzazzjoni. U kon dajjef u għonu. U ħafna dajjef, karatru u ikar, għalla. Għarret, ġviri, flok kontet mur-dar. U t-prova s-solvi l-problemi. Le, kont naħrabom l-problemi. U naħrabom l-problemi bidweja. Li kelli dweja, ġun, kelli dweja. Jieklok dweja kien. Kont nuqata mur-dda. Għagġem l-problemi. Kont t-komunika mal-mara xaħġa? Kont n-komunika mal-mara. Le, ta' natu ħafna għanna. U kelli, għara, kella raġun, ġun, għamiltila ħafna l-mara. Jien zbaljajt, għax. Fej misni għat li għat tiva. Għanna mela għafna, ma jimġas biex nalaq lek, għalek għanna jillek jib. U ma għamil ta' għafna. Mumma. Li kellek tmur l-ura l-lum il-ġurnata, biex kif ikun l-approċ tijak li tajt iktar le, jew li t-komunika iktar? Bot. Li t-tkellem iktar fuq dak li għaddejmi moħħok f'qalbek. Bot. Kemm taħseb li huwa importanti li tikkomunika ma nista' madwarek? Importanti ħafna. Imma nikkomu llum eżempju llum. Isna qed ngħidlek mhom it-tifel qed ħafna tajjeb. Ġifieri sal-ikbar ħabba tiegħi. U t-tifel ġifieri tilab valuri għandu 5 snin, ġifieri, u ħafna mixxol għamlet uwi. Ġifieri u t-tifel. Ma setax jisibom maħjar. Kenna gwerer bejnietna ġifiri ma naxfa. Ma għaj rispekter l-ott ġifiri. U t-tifel għetnejlek. Tila valuri sew. T-tifel jaqra ġifiri. Kolloġi. Jien l-lum għetnati sew. L-lum imma. L-lum ma dak iż-żmien jien. Issa naslu għalli għalli ma nabduġ naġlu. Ma miltila. Le, ke. Jien kon. Tejd li ġaħġa u najdlek. Kif biex nalek għalek. Jo. Tgħid li xi ħaġa li nagħmluha ħafna nhar ħafna li inti tkellimni. Sewwa u jien mhux qed nisimgħek biex nifhmek, qed nisimgħek biex nirrispondik.
Allora jina wente serin back and forth, back and forth, qatt ma naqblu. Dik mhux komunikazzjoni, komunikazzjoni. Di qed il-komunikazzjoni bejnek u l-mara, ġifieri kif kienet? Kif kienet, ġipo kif tgħidli xi ħaġa ritnej dilha tlieta lura u tittejli setta u rittejli seba' ma hekk qed tifhimni. Ma konniex nikkomunikaw biex niftiehmu. X'qed taħseb baqgħati? Jien nafa nsaqsiela jien. Nsaqsiela għal naraħħa. Ma nafx. Kienet tara xi ħaġa. Illum qed ngħidlek kemm hi tliet ilu kont qed nimxu. Għadli, għadli vera kont titrattani tal-issa ngħidu tal-aħħara. Għattifem, għamilt l-ħafna, għatli u dejjem bqajt. X'kienu għassal għasra? Ma nafx, ma nafx. Ma nafx. Illum inħares leha tipo, dejli għandi rispett kbir leha ġbin, u weġġajna l-xuxin, u għamil naħsar l-xuxin. Jien maħfura u nemmel li għanki ħafrit li. Imma jien għamilt l-ħafna bro, għamilt l-ħafna, ħafna ħafna, illum inħares l-ora ġbin. Tillossi għad-il-marka għamilt l-ħafna. Għandek ħafna rigret għal jgħad il-bicċa tax-xogħol? Għandi ftit. Ma mhux ma naħiex magħhom. Għax illum ħfirt li n-nifsi, ma nsax nirranġhom ġun. Illum aħna issa nispjegalek naqal program. Lila tlabta maħfra. Tlabta maħfra lila. Tlabta fitra l-programm. Batti lajtra. Naslu ja. Mela. Ok. Għadha ma rispondit nix tal-lum. Waslet l-għamma l-itra? Le, ma tajtila, tajtila. Tajtila f'idea. Tajtila f'idea. Ma niftakarni ċar. Waqt il-program, tla taħfir li, tla saqsejtek. Skużaj truħi ta' kollox, ja? Itra ta' tlet paġni sajn laqat ktib titri f'ħajti, jina l-ewel ktib rajt f'ħajti ġo program. Ta' 28, qabel 28, jien qatt ma' rajt ktib f'ħajti. X'kien il-ktib? Ta' fuq prob fuq sejt kien, sejt xi ħaġa aħmar kien skur ta' Richard. Richard. Xat fil-propieta, għaw, Richard. Mux Richard Kiyosaki, da? Le, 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 aħmar, aħmar. Sibu xadir. Richard, fiesli. Eh, mux Richard Branson u għettajt. Le, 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 xat fil-propieta jahdem da, jallem, jietren real estate agents. Sawa. Għax kien salli fuli. Inti kontra estate agent, tu? Mela, mela. Flimħabta. Issa. Issa konta state agent. Le, during the from Eddick, from old Ryan to new Ryan. Eh, f'dak il-periodu ta' transizjoni. Naslu, naslu, emma mela, f'daqwa, mela, l-intensità dejjem qed iżid u f'daqwa waħda ntbaħt li isma' jien għandi fucking problema. Kienet il-mara kienet tgħidli, għaw il-omm it-tifel kienet tgħidli, ġifier isma' għandek problema u kont tingħajr kbir, kont tu ngħidilhom li jew le. Iweħlet fix-xorb, ma kienx taf li kont qed tiġbed. Taf li niġbed, għax huma kienet tkopriet li niġbed, she was aċċettata b'xi mod. Kif kienet tkopriet li qed tiġbed? Kif kienet tkopriet li qed tiġbed? Qalu lan-nies hu. Kulħadd ħalta kulħadd kien jaf li x'kanat hu. Mhux hekk. U kien importanti dak in-nickname għalija li Ryan. Li x'kanatur? Li jaġġel, qed tifhem? Kienet għalla li ċertu ego. Istija. Ejwa. Il-pittu jaġġa, il-pittu. Illum ħares lura kontannek, ġifieri. Baħna, no. Blaħmawx. Dak sem kien jaf. U kif ħadita? Xi huwa li aċċettat ma sa kemm aċċettata. Ma xi huwa bit in xokk, ma mbagħad isu aċċettat. U intom kellkom tiri finanzjarji flimkien ukoll, fis-sens li ħadd ixu dar flimkien. Ija kellha jien ma kellix ġun. Ma inti kont qed tgħidilha li kellek? Ej, ma biex nalaq ħala. Allora spiex ta' mbagħad tagħmel is-somma li spiex ta' tiegħek qed tiġemma' għad-dar u qed tibqa' tliet ijiem fil-ġimgħa kok. Le, fl-aħħar mbagħad fl-aħħar dawk kienu jsiru. Fl-aħħar mbagħad ħafna ħabi, ħafna manipulazzjoni, ħafna gideb. U il-punt l-indunajt li kellek problema spiex x'kien ħafna dejn, ħafna dejn, ħafna dejn, it-tifel, it-tifel, jien kif twilet it-tifel, imma bdejt. Ara kif twilet it-tifel kont ġaqbad tinfittex lajnuna. Kont immur, jien l-ewwel persuna li jaf li kelli l-problema ta' droga. Nsellimlu minn hawn ħobbu suħija Dr. Jan Kirkop. Okej. Ħobbu dak il-bniedem minn ħobbu jien, dak hu salfa l-ħajti jien. U salfa li ġast għax semani. Għax jiena d-dar ma rridx nammetti għalli għandi problema, ma rridx norjom, u mort għandu ftit qabel kelli tifel. U qed lu Jan qed lu għandi problema qed lu ma stax nieħu. Qed lu ħanġġen.
Konta fuq qabel l-tabib? Konta, mu tabib tijaj. Emma mortu moħħi tani, għalli mur iftaħ qalbek miegħu. Għalli mur fittex lajnu għax għandek problema, għax imma moħħi beda realizza. Tifel on the way, qed tifhem, ommi t-tifel tista' timmaġina mara tqila ġifieri u jien l-annimal għax annimal. Tifhem qed tqila u jien alla nafeċ. Tifhem annimal. Hemmhekk I disgust myself. Ehentaj regretted big time. Ma nħiex maħħax I forgive myself on il-programm ħadem. Ma when I think about it, I get angry about myself. Zibar kont. Xtamil daw laffari tal-li. Ma, mux bix nis justifika, I was out of my control. Droga had it over, l-addiction had it over, ġbiri. Ma fari tal-nimal għat id-dam. U ħafna pressjoniet uħrajn nimmaġna. Xlima sens. Xinti, mux droga bis, biex ta' kifet il-semi, il-manipulazzjoni, il-gideb, t-tizzom dik il-gidba f-moħħok, fl-istess ħin qed tipprova toħroġ barra biex iġib il-coke, fl-istess ħin qed tagħdilha l-ħlaq tal-ħobs. Mala, ma eżatt, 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 jien naf, Alla ħażni dik l-istess. U naħseb il-gideb huma l-iktar affarijiet li jitfgħu pressjoni. U qisu jinħoloq dal-feedback loop bej il-gideb li tibda tgħid il kulħadd, l-anzjetà li tibda titlalek u l-bżonn għall-iktar coke. U l-kok iġġalek tigdeb iktar, ton fuq iktar flus, aktar anzjetà, aktar kok. Ara, aħna nsejħulu, meta nitkellmu bejnietna, il-kaos. Il-kaos, exactly. Meta din kont nix, kuljum fil-kaos. Jien meta tidħol programm u tibda tħoss dik il-kalma, ħajtek, ara, taġa xillostja, dik il-kalma ostja. Imbagħad meta tħares l-ora tinduna li kont kompletament mitluq fil-kaos. Oh, skur, imma l-kaos kienet ħajti ġwan. Dat jiġi vizzju. Li ħajtek kif ma tkunx fil-kaos, inti tibda tħoss ċertu skumdità. Tibgħu fejn qed jien. Illum is-serenità nfiċċa, illum jekk titfani t-torri l-aħmar għawdex. Mhux it-torri, torri ta' xi ħaġa. Madonna, mux il-xiejdu l dak li għu xibkini di li kumma. Għaw, dex, insomma, dak jemmek, titfani jem, minħares li l-bahar. Fucking king għali għaj. Konverzazzjoni tajba. Kif jtet nawek, jindi għadaw il-tip ta' konverzazzjoni tal-lum nikolom. L-lum ma nisek nintaqaw, nitkelmu, deep conversations, dawk, biex jirta l-ħajja sarru. Nafsi ġiviri. All right. Mort għant dat-tabib u għalek isma mur fit-tex lajnuna. Le, le, bedajni ju. Eħ, xorajt. U kif bedajtik lajnuna da? Efem, jismani u kien kontat. Kien tani xitmi d-deċina zaħir. U għenta mint l-ġimat klin. Kif twilet it-tifel? Jow t-liħa, le. Le, ma t-twilet it-tifel ftit qabel kontat nju. Imma waraf t-ċur ta' t-tifel, le, waraf t-ċur ta' t-tifel, xie xar wara. Kif twilet it-tifel, xie xar wara mort. U t'għamil ċitlet ġimat ma nħuġi. Għassajt nina għamu xħazin. Għattar, bomba u għek. Għanna. Kalli attivita ta' xur. U għet, bomba għetna fuori di għanġib t'nejjen. Tħalċi għumaj għara. Stja, bittifel id-dar. U ġlijiet umbatu għana, argumenti. I look back at night, l-għin attifel salva l-ħajti. Tifel nalla kienu. Għax imma tkun ti tinħosni berdin fuq kulħadd. Jiena massaġ naċċetta l-tifel għall-ħablu missier. Dik biss għal ħajti. Kon ħa nitfal l-uġieħ tiegħi l-ommi kont imbellaħ miskien. Somm l-unika persuna li baqgħet hemm. Mhux l-unika persuna baqgħu hemm imma ma kinux jafu x'ha jaqbdu jagħmlu bija. Il-bqija tan-nies. Ommi baqgħet hemm bit-blind fate. Meta deċidejt li t-tifel mhux se tħallih mingħajr missier? Fit-tarf ta' ħaddingli. Bil-karozza. Kont bott minn hawn inti. Dak il-ħin. X'għamilt? Nagħtihek hawn. Kont diġà provajt lil darbieda. Imma dakinhar kont nikbi fil-karozza. Il-biki, fejem il-flyover tal-Marsa, il-biki li ħallejt emmek u għagbi. X-nikbi fil-karozza għadim, u d-dwejja li kollok u għagbi. Ma dakinhar kont, hemm xi kappella nixtieq naġa' mmur fiha, x-limkien li għaddim li hemm kappella.
għax mort. Meti għandu għal-għamme. Hemxie kappella, nishtiq nerġa mor fija, diex, jow, ċara ċaħan, naf l-mort. Le għaddingli, bil-karotza. Leki. Le, mħiġdik. Mħiġdik? Le. Imma insomma, konti għatemmek, għamilt xie 2-3 hours ġviri. Missing bil-pulosija, ġviri, l-atlettin barra. Ġviri. Unik pimen fil-karotza, mħiġdix. Mħara xie mħut. Imma għanti t-wajja, u għanti d-dejn. Kalla għafna. Ma t-iġ mħut u ma t-iġ t-iġ għaz. Eżat, eżat. Imma fil-verita, għarit noqtor li għam ġviri. Mustit jabri trattat tifelek, għadu għandi fil-garotza, ktibt l-osori ġek fuq għara. Maħħelix il-bajt imma. U għettost jadat tifel. U bdejt dak il-ħim nif-vizualizza għont l-tifel jikber kullħat fejnu t-ti tijak. Jidlom miet li men. U ma staħx naċċetta di. Aħba kem jintanni, kust jawna tifu uċi. X-basħartum bad. Dort l-ura tħalġu dell-imperka kappella kelli ħemiċ fuq jew mhux binnek u ħadd tares lejja. X'kien hemm qudiesa. Nikbi minn. Please mu lejna m'hiex ħaġa. Għax ma nix naċċetta li nidħol programm. Għax imbagħad f'dik is-sena x'għandha tnaqbżu aħna. Dik is-sena li minn meta mort għand it-tabib. Nipprova nieqaf. Imma mhux qed jirnexxi li nieqaf u qed noħu iżjed. Id-dejn tiegħla qed noħu iżjed. U qed nibqa' nieqaf. U mort għand psikiatra li tu n-psikiatra ma jħedimx. U psikiatra għonni l-lum. Basta, tin li trid basta ma tħolx program. Iġi tkelli dik l-imiċ u dak li jgħu għollu għan tħol program jie. Ma stax naċċetta u s-sija. Un bat minn ħaddingli li jmurġu dil-kappella, għand il-kappella, kuħat t-fiex njab il-pulizija ġifiri, għam sewx pulizija n-selmilom mill-għom, għana jek jarawna ħarfuni ma n-sejx jisimom jie. Għdijem konti nsibom id-dar, għax missing ma nafx kemm id-darba konti nkun. U għom it-tifel qatt ma ridit nħroġ pubblikament. Just missing bil-pulizija jfittxuni. Għax għandeh bib tiegħi pulizija, għada konti nsib messaġġi intu rajt rajx it-tlat inna fuq dawk mill-lideri tlalhom fuq il-kompjuter li hemm rajn barbara missing. U wara xi tliet ijiem missing mort id-dar. Mill-kappella mort id-dar. Mill-kappella mort id-dar. Il-kappella l-mument tal-kappella kif kien? Għalfejn dħalt fil-kappella? Biex jitħasru n-nis. Dakalajn. Biex tipo xaħat jieġborni jiex. Għale. Għamma mbatt tipo għata resleja għat tipo għaddej. Kellem jieġfu jostja. Trħata xor btaqsa. Mandra. Nikpi. Tipki fil-kappella? Ej. U xor taħt ma kelmek? Xieħat. Stja. Għallum t-eħe, looking back, eħe, jwa taħ, t-was. Stramba u li fid-dar ta' Kristus biex ta' il-Kristjani. Għat li laħat, għat, għat, għat. Dawa ħarsu li għan nis, tipo ma. Ma nafx jow bezaw minni jow tipo rawn ġaġa ma. Għat ma. Ma kellem xie, ma forse kellem xie 15 ruħ ġed il-kappella ġvera zaħja. Imma tomma. Mort id-dar u mat. U għattlom jim minna għala għoddex. Għal-fej seħna għoddex. Tom seħna għamil programma għoddex, tom xbajt nix. Ejdu li tridu ma jinsir program. Kien il-ħadd ġiet tabib, ġiet ngħidlek dan tat-tabib il-ħadd bil-familja xi l-karozza ġie ġifieri. Jan. U ġi ra li jien orrajt, għalli għadha ħanċempillek programm ħadu. U bdejna l-proċess. U waqafx minn l-ewwel. Ma stajx nieqaf xorta. Biex għamilt 16-il ġurnata klin kien websi. Ma minn l-għada tħalt il-program? Le, għamil t-seba ġemad biex tħalt il-program. L-għada ċempil, bdejna l-proċess. Il-proċess xinu ma? Il-proċess titla. Titla s-sess. Għaddina naqra mill-proċess. Xina għasib li spieċta Dajan ċempil. L-għada fetħulek il-xadba u s-sandi għed program. Le. Darba minnom ċempil t-lom kien s-sibt għallof s-sanat t-lom jien s-sanġi jissa program. Lik fl-aħħar kien ikraħ ġuha, fl-aħħar kien ikraħ mhux. Ġiri x'ġara hemmhekk, mela, jan ċempel biex inti tkun tista' tibda l-proċess tal-programm. U mbagħad u l-proċess x'kien? Tibda titla' sessions
Inti titla l-ewwel darba, ċempel għandhom għandi problema mal-ejja minn l-ek appuntament. Issa, minn dak l-appuntament jitik karti biex jassessjak, biex inti jaraw il-problema kemm kbira. Għax tista' tagħmel programm minn barra, jekk il-problema ma tkunx daqshekk deep. Gravi. Tajjeb, nistgħu tagħmel sessions minn barra. U daw oważi għawdex biss qegħdin? Sfortunatament iva. Sewa. Bżonn wieħed Malta. Sewa. Jiġri titla l-oażi. L-ewwel darba, poġġi ma xiex ma terapista. Ma terapista. Terapista mill-ewwel. Sewa. Da minnu terapista. U x'tibda mistoqsijiet jibda jistaqsik? Ġibda mistoqsijiet kemm tieħu, kif tieħu, x'tieħu. Ma minn dawn l-affarijiet, jekk għandek x'dejn, kif qiegħed, jekk tista' x'tieqaf u hekk ma tistax nieqaf. U dak kemm bejn dan l-avveniment tal-kappella? Kemm għadda żmien bejn dan l-avveniment tal-kappella u l-ewwel appuntament ma' dat-terapista? Xi ġimagħtej? Xi ġimagħtej. So. U mbagħad hemm xi rekwiżiti qabel ma tidħol għall-programm fis-sens trid pereżempju tagħmel xahar clean, pereżempju. Trid tidħol clean. Trid tidħol clean. Sa relevant jekk tkunx ilek xahar ġimgħa jew erba' tiegħek. Trid tidħol clean. Ma dik tiġi mbagħad naqa' suġġettiva le? Ġifieri. Fis-sens li nista' ngħid tipo jekk. Lex tista' tgħid li kif l-ewwel ġurnata tal-programm jħodulek it-test. Mala. U kien hemm minn pożittiv jerġa' mur id-dar. Ma tħolx il-programm. Tista' tkun tidher. Il-kow kemm id-dum fil-bewl. Mhux l-istess, jiena kien qed id-dum fiha, ma għadnu ħafna jien. Sewa, u inti. Kont ħebit 400 kuljum fl-aħħar. Wiċċ. Jien ma belatek kont nuraj. 400 kuljum. U kemm damet il-fażi ta' ħajtek? Ma nafx preżaġġuni, ma damet, għax kien hemm djun kbar imbagħad. U li kelli nfaqtu djun. Ġifieri. Qedlek, meta tkellimna qedlek ma nsemmix figuri, qedlek five figures kien hemm. Five figures kien hemm, żgħax naqas low jiena. Five figures kien hemm, alright. U x'tib ta' pressjoni, biex għad-dealers kien jagħmlu pressjoni fuqek biex tħallas. Ma konux ma' dealers biss, ta' familjari. Daw ħansemmihom għax jissemmew ħafna vatt taxxa, x'in kont nagħmel il-proprjetà. Kien ħallas il-vatt taxxa. Llum kollox clear jett, kollox ħallast. Mort iltaqa' mal-kummissarju hekk u tagħmel pjan? Le, m'għandix kollox hemm clear. Proset. Le llum kollox imħallas tej. L-aħħar one send ma niddeqx ngħidu ngħidu ġifieri. Aħħar one send. Aħħar one send dejjem mommi kien. Li kellna mhux ħażin. Waqt li rat nisewa xil ommok tippa tarak sew, waqt li rajt kif titħalli ħalju. Fil-frar li għadda mort fis-sitta ta' filgħodu klir il-ċekk tilha dat jew. Tliżgu? Għax ma tagħtulix biex nixtri naf x'ħaġa pożittiva tal-ħsara tiegħek. U rrit tinħallas għal-ħas wansin. U l-lum kollox imħallas il-ribi. Uħdimt mux ħazin biex ħallastu. Ġifieri, kienem Jan, għalek special ranger biex mur program, kienem daw il-ġimatej, u f'daw il-ġimatej kont għadek għetti tifqa 400 kuljum. Salim punt, ma f'xi punt kellek tiqaf. Apple, Apple. X'punt kellek tiqaf biex kun tista' biex kun eligibli għal-program. Le, ma għara, dak iż-żmien ma kontx qed nifqa 400 kuljum. So qabel kont imma mbagħad wara kont qed nifadalli, kont nipmanipula naqa' ġifieri għamur inħallas u xorta nġib qed tifhem. Kont tagħmel xi ħaġa hekk. Ġifieri kont tgħid lin-nies li jisma' kellhem ġej periodu f'ħajtek fejn nies ta' ħajtek jafu li inti għandek problema. Ħammur tewra ħammur inħallas, mur tħallas tagħdu tnejn oħra bro. Fejn kont mur tiġbed? Ġej, id-dar fil-kamra. Eddar u... Mela, għax mbadda, bdejna l-proċess tal-programm, u kullħat tassa u security fuqi. Istja? Għaw, etnej, l-ekġun. Ġifieri kont taġġel fid-dar. Fl-ħar? Ma kif ma kirix fis-sens, għax huma jafu li inti għandek din il-problema. Ġun, għalek. Inti tmur fil-kamera u toħroġ. Alla, bajnik. Ma ġun. Fanali. M'għandhomx, ma kellhomx knowledge, ġun. M'għandhomx knowledge. Għalihom, u inti kont tkun f'dar. Darba sabit nimbat ommi, ta' ġumma ta' mettejt il-tlamandi di. Għax ma' flax n-tnejk bihom iżjen. Weġġiet n-tnejk bihom big time ġonu. Illum kollox pattejt l-om, illum għandhom bokka bija, tisma l-ommi t-tkellem taħseb ġifiri t-tifel taħħa. Superman. Ġifiri u bliet namel daw l-affarijiet, ġifiri t-tisma ħarax di, t-tejt. Leżat, super.
Yeah, I understand it, taġibiri. Inti ma kontu toħodu raħġdid jew? Għaltarxin, għaltarxin. Xi minn raħġdid propju. Ommi meħa raħġdid. Ta' ċieċi. Ta? Ċieċi. Inti ta' seba' snin tlaq taġibiri, konot New Streets. Inti sar minn ommi, bro. Ommi għanda 65. Ti għandek? Mekke, noqrob. 51? Fajn, majnek, bajt. Le, 39 għandu ġvera. Bravo. Tara, smajtu fil-podcast l-ħarbija. Bietu taqbdu miegħu. Tajt, tajt. Il-ħobża tal-Malti. Il-ħobża tal-Maltin. Minant il-Maypole. Many people ask me, how did you change your life around? You see, I wasn't always here. My good friend, Jobs in Malta, has made it easy to search for, apply, and ultimately, land this job. Look no further. Lumana James, the tour. James was intern. Mm-hmm. He had experience, James. Touchbook. Isma, kif kienet l-esperienza ta' intern? Mal-podcast, ġifiri, miak jew mal-podcast, għax. Hemm distinzjoni? Kbira ħafna. Oh, naħseb diħel basla li mhux ħadd ġobni wisq. Mela, ejja, forsi norġin fuq. Għajli, mana l-kull, ma nafx aħna bħala tim. Limi l-aħjar waħda? Naqa' suġġestiva bħala mistoqsija x'aħjar waħda għad li mhux l-aħjar membru. Il-membru fiex daħal. Ma, kif kienet l-esperienza tiegħek bħala intern ma' tim, qed nibża li jkolli appraisal l-istija Madonna qudiem pubbliku. Isma, inti qed fin-nofs aħna qegħdin rolling ta'. Le, esperienza tal-ġen vera nħossni mill-qoħ bħala parti mill-familja tagħkom. Għax il-kelma tim naħseb naqa' blend bħala kelma hija fil-verità familja. Familja tbeżżani għaqa ma' stija nħossa ftit kif tgħid. Jehovah Witness. Tħossaf titek, ma nafx, nara jisu ħafna minn daw il-gruppi li jisiru familja, ġeneralment jispiċaw jew jagħmlu xi mass suicide, jew jaqbdu jisparaw fuq l-FBI kollha f'daqqa tipo. Lek, kulli xej ħafna l-kelma familja ma f'każ tapplika perfettament, naħseb jiena. Tim toġobni ma. Tim toġbok. Aħjar mill-eżempju n-deqq nil-kelma li nisma' għax il-lavranti. Lex lavranti l-ostja. Jew għax il-lavranti. Jew il-lavranti li kunu jaħdmu. Amen. Ma niflaħomx dak l-affarijiet. Hemmhekk kienet turi dik is-superiority complex ġifieri għax għandi l-lavranti miegħi. Jien dejjem boss nilek għandi. Jien dejjem boss, xorta. Oh, ma jien meta ġejt il-x'kienet? Il-dokumentarju. Dokumentarju. Rajta għadda sabiħ ħafna fil-kom. Ma tanċ taraħħaf posti tu għek ġifiri. Li għna ħamna jidu għek tim għawwe ħafna għalajje, tim saħtu. Emma għadda sabiħ, tu pieġir taraħkom ta. Uriex nasbax ma għodin M7 valuri li speċa nifmu għom kolla u kolla tħalna li għadda fkif. Uriex nasib, ma nafx, forse familja it's too much. Ma nafx, bro, ma nafx. Jgħani, familja taġobni, ġas nittama. Li ma nispiċċawx fuq il-faċċata ta' Times of Malta għax inkunu jinna f'tlajna mal-katedra li bħadna nisparaw fuq. Intom qed tagħmlu xi ħaġa li ma ssir imkien hawn Malta. Jiena bekk hemm fejn qed tifhem biex tisma' affarijiet bniedem jista' jitkellem. Jiena eżempju, Television Malti ma segwu ġej, Portals Malti ma segwu ġej, mill-COVID jiena bad tagħmiltan follow kulħadd. Too much negativity, too much numbers. Fem nitkellmu naqa' negativity u kull. Uwejja le ġon ta'. Ma ħsieb kostruttiv. Bilanċ, ma tu biex tisma' titkellem, tifhem. Sakin hemm kellek nies hawnhekk li tipo qed ma flaħx narah kollu, tifhem? Pereżempju. Issa di tittajda, li ma għandax taqsam ma' familja, għandax taqsam ma'. Edin hija. Podcast li kien tal-ħara. Nija mhux podcast kien tal-ħara, li l-missider li kellek ma kienx. Ma kienx onest, jew ma kienx ħafna lobbi l-klim, ħafna klim politiku. Issa tagħmel anti ma. M'għandx ma rridx ngħid min. Eżatt. Tifhem? Jiena dik, ma qiegħed inkun onest, jiena llum ma veri onest persi. Ir-raġuni li. Tibda bil-mużu tispiċċa bil-meġi. Wieħed minnhom? Jista' jagħti l-każ. Wieħed minnhom wieħed dak wieħed minn ħamsa qed ngħidu.
Le, dak ifhem, dak. Kien podcast ibes, bro. Podcast ibes, dak minn 20 minn. Issa ma kienx kelli podcast ibsin, ma dak ister vera kelli podcast dam il-mejda, stia. Ifhem, minn 20 minn soqsija, ma bidix jirrispondu għala. Ma setux generous daqs, per esempio, daqsek. Li ġej ta' weku, speċa ftaħt. Letalment ftaħt li l-ekin nifsak u xsibijiet tijak etturijom blaktar mot. Illum minar pretensjoniet. Esempju, jien kont, jien għamettija kont giddib ħafna. Flinajt, ma tanċ, nestanet. Dejem kont, manipulatur. Meta provajt l-onesta, sibta faċli ħafna. Ma tiex duqat taħseb, tiftakar xintet. Allora, bil-malti l-lum, jow ħankun onest, jow għallaqat ma nikdibx. Fittex għal Mark Twain fuq Lying, għax nafli għal xaġa vera interessanti Mark Twain fuq Lying. U l-pijat għal appraisal tijak, iġviri sibtek komdu, tajjeb, mil-uħ, tal-limċu ħaġa? Naħseb l-aktar ħaġa li tal-limt, huwa kif ninteraġixxi ma nies li ħadmu fil-medja. Iġviri kif ta' fint, niprofu ma niddizappuntax il-superjuri ta' fuqi u kif natijom. Superjuri. Għadna kif tkellimna fuq għalli. Għadna kif niddizappuntajt il-superjuri ta' fuqi. Kompli, John, please. Kompli, dej, għek l-spotlight. L-ewel darba li jgħed producer, ta' dal-episod? L-ewel darba jgħed, dak direttur jgħed, il-producer u ma' Julian Waddell. Li ma' tanċ nifxan tajt. Ma tantx nifhem. U l-wejt għax jagħmel jiġifieri. Le wejt għaw propjament id-direttur. Jiġri da qiegħed snajmi. Le wejt għaj mexxi lill-post production kollu. Il-production mill-lat tekniku u l-post production mill-lat ta' li jara li kollox huwa ta' kwalità tajba spiexna. Mela. Il-bniet hemm huwa kiddib minnu. Eh man, I mean, ovvjament inti la darba tintebaħ li inti jena sbit tal-ema tkun. Tifel, le, meta tkun tifel, ommok tajlek, isma, enti sraqt il-biskottina, u enti tajt, illa, jina nista najdela le, għax għawek taqni għazla, u tajt, le, u ma taqlax taħġu għal-ek, tajt, l-ossi, nista nimmanipula r-realtà. Allora, ovvjament, hija posta attrajenti ħafna. Enti għandek it-tfal tifimni, tifel għandu fajf, jiġifieri, qabad f'dik il-fażi, tifhem? Tgħidlux tiktibx, għax iżjed ħaj jiktiblu. Ngħidlu ġek jgħid il-verità. Qed tgħid il-verità, jekk ma tgħidx il-verità għandna trabel ġej. Ma jmorlu ras biex fil-biografija. Qabel ma nkomplu nfakkarkom dal-episodju miġjub mill-ħbibtana tal-Maple, ngrazzja l-Jobs in Malta, grazzi l-Derek Meats, Credit Info, Browns, Welbies, E-Cabs, Garmin, grazzi l-Festival tal-Ktieb fej ħankun hemm aħna ħanagħmel live podcast bro mill-Festival tal-Ktieb. Jiġri nkunu hemmhekk u minn irid tiġi jista' jpoġġi quddiemi nagħmlu kwarta nparlaw u nparlaw fuq. Bxiex iridu. Preferment nibdew fuq il-kobba mbagħad imma taf kif aħna. X'nagħmel nerġa' niġri. Kif tittaddi broja bil-qalb kollha. Aħna nkunu hemmhekk fit-23. 23 ta' Ottubru. Ta' Novembru. Ta' Novembru. Ta' Novembru. U 23 sa 27. Grazzi kol Yogi T u grazzi l-Kutriko li għamlu fireplaces, stoves u affarijiet hekk tħobb titgezzet quddiem in-nar intina. Ta' l-lum iwa ta' l-lum s-sereneta u l-paċi uġbuni wis. Romantiku inti? L-lum. Għalke la' tiċċaqlaq fissi. Għax, da' ti għabba tiċċaqlaq. Għax fakkart nifxa ħagġa, fl-ewel date ma' mit-tifel. Għana id-lek kemmin salvaġġ, kont salvaġġ, l-lum għadni. Anka l-ewel date kont salvaġġ? Jih, ma' għanax kif. Inti ġibtni fija, l-lum ma' għax kif baħt jemmin. Dik l-ewel date ta' naħat morna l-airport. Bdiet tistħi minni, ta' tiġi ħaġa, tiġi ħaġa. U għadna jinħadd pastizz u cheesecake. Please tiġġudikaw nix ta'. Cheesecake it-torta l-ħelwa. Tipo, il-pastizz kilt nofsu u cheesecake ġibta zibel nafex bil-furketta u ħallajt biċċa minna. Tipo, immaġin ħal-ewwel dej ta' ġbiri, dal-plazz. Ha, trid, li fadda. Għadda tajjerni bihom sal-lum ta' ġbiri. Fakin 13 sena għara. Bil-raġun. Għanda raġun, u li jtnejt l-ekġun, jinti kultant, ma nafxin. U iġviri, dil-mistoqsija jek inti x-romantiku, fakritek f'dan l-em
episodju. Kemm min ixu, li hemm ma fem. Luma ma luma dek minti xogħat tibża mill-intimità? Le, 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 l-lum le, l-lum le, l-lum le. L-lum kemm inni fir-recovery ma kelli x-xans ikun romantiku. It's a tough life. Mela, isma, għandek bazz ta' militeju. Yogiti, bro. Għandu għu l-yogiti. Ġit, ġit bazz, bro. Uwi, għamma l-wiħe. ġi, ginger. Tajib. Ginger. Ġib tal-tnejt tal-ginger. Għalija għu l-ginger. Mela, tlaqna l-għura bil... bil ġismu. Bħiġa bil-biografija. Għara dawk il-ġumatej clean. Għamiltom ġumatej clean? Għabel program? Mela, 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 16 days. 16 days clean. 16 days. Third, second... Ma nafx eżatt, imma jina mbagħad fajda taċ naf li kont xrobt ukoll. Second August 2018 ħadd l-aħħar drink jew lajn xi ħaġa. Kont id-dare. Second August ħadd l-aħħar. Third August jien qomt clean and sober. First day. U determinat. Ejwa, xumma għax second August kelli l-aħħar session ma' l-oazi għallu li dal-waqt wasal biex tidħol. Għallu li għawek tidħol clean, tilhom minix clean. U mort id-dar, ma nafx kif ħanaqbad nieqaf, u mbagħad daw ġejn il-withdrawals, ja. Il-withdrawals tiegħek kien ifhem kulħadd ukoll differenti, imma tiegħek niftakar saqajret naqtaħhom barra, eh? Ommi ġib l-istilx niftakar. X'ugamani jasra, u saqajja ġawni, nikpi, marret nidħol programm, marret nidħol programm u ġbajtniex barra. U ma nafx kif għaddew dawk is-sittax il-ġurnata. L-imħaddaret nħola. Konta torqod? Le, xej, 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 restless, għal-għalla. Mbatt, irqat f-20th August kif tħalt il-program. Konti inni naħseb 4-5 months. Konta tikol? Aħe dawk il-16 il-ġurnata kiltu. Ma qabel, xej, tara nġillum, ta' jintaf kif kont. La, da' mjide. Iri għafna. Ġi dawk il-16 il-ġurnata? Bdejtni kol fem. Bdejtni kol regolari. Regolari, normali. Ma balla dweja biki. U dweja, mażat, ovvijament dopamina xej. Xej, jo, ma nistax nieħu għax deħel il-programm. U sa spiegali spiexa l-emozjoniet fejn kienu. Dweja, ġun, dweja, dweja kbar, dweja kbar. L-aħħar 5 days ma kinux daqshekk għax huma ddew jiġu ħdejja. Tifel, mommu, tifhem. Umbat, ma xorta ma ħonġ norqot. Għadnejna għamil 4-5. Dweja, rabja, frustrazzjoni, biex kontu għad taħseb fuq ekin nifsek tipu kemmin għalla b'nidem ta' zoppa, rafek spiċċa. Eħe, ta' mbagħad. Kien għadu lek daħsibiet. Eħe, imma mbagħad l-ħarf tiġranet kienu mbagħad niġi eċitatu determinat biex nidħol programm, eh? Kont determinat li nibda l-ħajt imma. Le kont tħad determinat u d-dar kulħadd ikpi li kien għalihom, ġifieri laqas dħalt. Mhux ma kien qas dħalt, ma dak it-tip. Żgur għandek bżonn nuraj. Għattilhom irid nitlaq, determinat. Li meta ċempli tlaqat li kien nitlieta, ċempli tlaqat li nhar it-tnejda l-programm. Bdejt nifraħ bleċitament. Kont qiegħed Richmond Foundation. Għax kont ħanaqbad inkellem lilhom ukoll biex forsi nsib taf ta' ħajti. Kont qiegħed Richmond u. Eh, qiegħed fil-kju. Fil-kju biex nidħol sexi. Kont mam il-mar. Ha mam it-tifel. Oh, ċempli tli l-kawnsel qed li nhar it-tnejja. It-tlieta l-ħamis kien. Qed li nhar it-tnejja ħatibda. Oh, I was determined, excited li ġifieri mbagħad meta waslowni il-programm. Jiena determinat li nidħol u excited li nibda. Kien hemm parti minn dak l-eġitament li kont ħa teħles mill-identità ta' il-pit li jaġġel. Spot on. Vera stija. Eħe, kont ħa neħles minn Ryan. Minn Ryan l-antik ngħidlu jiena. U l-persona li kont tipproġetta. Mhm. Dik l-image, ja. Dik l-image, ja. Madonna, kien l-image kera, stja. Ila, bro, dik l-image. Bench, kera, ho. Jien jak tkellimek ommi, l-lum. Tajt l-ek kiku kont naf kif ġej Ryan, kont nibdijom lu jien id-drogi. Ommi. Tajt il. Skont nidam tal-ħara. Għabel id-drogi. Tista tirġa tajda di? Erġajda? Kont nidam tal-ħara. Le, qabel. Ġi, ommo kienet tajt l-ek? Ommi, l-lum jek tkellem, l-ommi, tgħid li, li kieku kont naf kif ġej, bħala Ryan, l-lum il-ġurnata. L-lum il-ġurnata,
id-drogi kont nibdihom logħien. Biex tgħaddim il-perjodu ta' drogi. Għax kont pers jien l-ommi ġieli kont nad sejna close mom minn hobba ġifieri tar-relazzjoni tajba llum nitkellmu ħafna. Imman ċilli għaddejt meħdew laqas nitgħassa ta'. Tip ta' bniedem ġifieri, tifhem? Blaslin alla bl-affarijiet li għamilt inqashom minn ħafna nispejt. Issa bil-ħażin it-tajb kollu tagħhom il-ġenituri tiegħi. L-intenzjoni tagħhom kienu tajbin, dejjem rabbewni, qatt mallewni naqs minn xejn. Ġifieri, bin-knowledge li kellhom l-intenzjoni tagħhom kienu tajjeb, ġifieri int biex tifhimni. They were there. Għattifem? Issa, deċiżjoni tajbin ħsiena hemm l-om rilevanti, ma naflik inhu. Aħbeċ ben ma li tkun ġenitur vera komplikat, taf inti? Eżgur! Bro, jiena nħos. Vera faċli tagħmel fakka po semmi tkun ġenitur. Oh, żgur, jiena llum inħossni fortunat milli għaddej, ġun. Għax illum it-tifel tiegħi naf kif għandi nkellmu. Minix perfett, ġibir, minix ġenitur perfett, imma jiena eżempju ċertu kliem ngħidomlu. Ma, tlaqna għal. Xi saħ nagħmlu l-analiżi, inkwetax. Tlaqna dwar għal qiegħed fuq l-adba tal-oażi eċitat. Oh, żgur, kelli determinazzjoni kbira. Kem kien ħajkun twil il-programm? Ma konx naf, għallu li tlet xhur ma kienx interessak. Inti laqwa li tidħol u tibda teħles. Nidħol, ara, jien kif dħalt il-bieb ħadd nifs qawwi. Kif bdejna nagħmlu fil-bidu. Saf l-aħħar. Waħalt. Ħasejtek stinna. Relieved man, kif għalaqt il-bieb dik il-ħajja spiċċata li jgħin. Qed trid nagħmel kollox u niftakar wara ftit sigħat ikollok session mill-ewwel. Biex inti tittroduċi rieħek mal-counselor tiegħi. Kienet tajba ħafna. Nsellmilha minnha. Mux ħasemmi jisimax, ma ħafsib t-tog biexi. Ma l-ħar darba ma tanċ faħħarta u ma ħadix biexi. Ma tanċ faħħarta? Mux ma tanċ faħħarta f'talla fi Malta fl-artiklu jina semmejt ħafna li san nispiega lek il-programm, residenti jajnuk ħafna mġew. U inti għat, di, fejat il-terapisti jajnuk. Imma l-edikti jajnuk iktar. Imma fil-verita i, jenitni li zjetta xik nejta. Ġistaħti, se ma' mbagħad jekk tiddeċidi li mhux se. Le, ma nafx iktux biex. Għax ma issa jiena wi kollegi. Eh, terġa'. Għax jiena naħdem hemm illum. Eh tifhem, ħalli ma naġlux. Tħallna eċitat. Insomma, jkollna l-ewwel session. L-ewwel session l-ewwel klim tiegħi kien ġifieri kif tagħna ma nafx kif kien. Tlejn mhux ħanħroġ minnha qbel ma toħroġ inti. Tajma xogħol, għax inti l-programm tista' toħroġ. Jien naf minn daħal fil-ħodu flaxija tal-barra. Dawn mhux ħabs jew dana. U kon determinati, ġiġi bl-ewwel ġurnata inti ċert li se tagħmel il-programm kollu kemm hemm bżonn. Kemm hemm bżonn. Sewa. Jew waqt il-programm anke t-tifel daħal l-isptar fuq xi ħaġa. Bdew jistennew li ħajrawnhom wara l-bieb. Dik it-tranzizzjoni ġifieri speċa kif għexta kien hemm introspezzjoni fej tajt isma' jena. Fil-li għanna hi l-essu nista namel l-rrit. Sa ċertu punt issa namel l-rrit u għax tajt kella komu komissira ku. Thank you. Ma konċ in kontrol, ma mux vera kont jt namel l-rrit. Ma konċ jt namel l-rrit. Konta jien, bro. Ah, jien. Konta jien, konta jien. Ah, jien, neġi kl-ħajja. U rrit t-tħol, u rrit namel xaħġa. Eħe, rrit namel xaħġa biex nibdel ħajti. I was wasting my life. Il-tifel qed jikber, diġà laqgħ li sena, tipo jiena qatt minn missieru, issa l-għajja temm irid inkun missieru. U meta dħalt l-ewwel ġurnata kellek it-terapista u mbagħad x'inhu l-proċess? Mbagħad għandek l-ewwel ġimgħatejn ma jkollok kuntatt ma' ħadd minn barra. Tla telefonati u laqgħas visit. Sawa. U jien dħalt Monday. Friday kellhom il. Sorry. Mela. Friday minn kien hemm residenti qabli. Sewa, ikollhom il-vizit, imma jien ma kellix. U kif tibda tara l-vizit tal-oħrajn, u tiegħek mu diħel ħadd, niftakarni kont bilgħa fuq siġġu fejn it-tojlet, il-bik li kbejt, l-ostja ġagħmel bidejja. Bdejt hemmhekk kuratur u ma temm il-living room. Dil-ostja minn. It-tifel mhux narahi. Bdejt nimmaġina t-tifel dieħel jiġri ta' 20 sena jkun għadu qabad jimxi. Dill-ostja ġamil bidejja. Tax kem kbejt. Mbagħad wara ġimgħatej kelli l-telefonata. Mbagħad isu. Ma dik kienet rikorrenti għax tok il-ġimgħatej kull darba li kont tara n-nies ġejni għal ħaddieħor. Għax mbagħad li għax ifhem darb tiegħi kull ma jkollok qed tifhem l-ewwel darba tax kem kbejt hemmhekk qed tifhem. Imma mbagħad it-tieni darba tipo
Amma għax inti darbtej fil-ġimgħa jkollok session mal-counselor. U dejjem tiddiskuti xi tħoss, x'inhu jiġri, kif u x'fatta. Imma tisek tinqala dil-issue tissortija, tinqala dil-issue tissortija. U titkellimha fil-gruppi, lo għaż għandek ħafna gruppi. Tajjeb, u l-gruppi hemmhekk vera ħelti, għalhekk qed jiena lir-residenti tgħix kemm jgħinu kemm ġew. Qed tifhem għax jippuntawlek id-difetti tiegħek. Hemmhekk tibda ssolv il-karattru, b'hekk qed jgħinu kafna. Manka l-counselor, ġifieri l-counselor. Tibda fl-issues tiegħek qed tifhem u titfak ħafna darek ma ħajt bil-mistoqsijiet. Kienet bellaħni. Mistoqsijiet dipu, laqgħad ma saqsawhom li. Amma ta' ma tipo l-visita wara qed għamlet li session waqt il-visit biex ma tantx nara sortu. U dawk il-mistoqsijiet li kienet tistaqsi, kienu mistoqsijiet li qatt saqsejt lilek innifsek. Le, xej, John, I wasn't in touch with myself, John. Jien mija, jien nifsi għatma kelli relazzjoni. Għat. X'tib ta' mistoqsijiet kien tistaqsi? Ma niftakarhom l-qatt ta', ma jien naf. Eżempju. Wara erba' tiem konna disa' dak iż-żmien. Wara erba' tiem ħamsa konfrontawni kollha. Il-grupp sieħ ikkonfrontani. Għalaw lil-ħara. Wara erba' tiem? Erba tiem 5-4 days. Għalaw ħoli ġifieri, għax għandek hekk fil-karattru, għax għandek hekk, għax għandek hekk, għax għandek hekk. U tipo jiena ta' rajn li kont ħadd ta' kollha magħhom. Tipo u jgħid li ħaġa, min int li lettejt, int għamiltek, int għamiltek, int għamiltek. Ngħidlek sija grupp ġifieri ta' li wieħed minnhom kien, għallhom isma' għallhom naħseb. Dawn għattak personali ta' xad nidiħer, please note jien. Imma tħalt naqa konfidenza u tħalt naqa ċitazzjoni għam ġew li attakkawni mill-ewwel. U meta tħalt fil-grupp u fil-session magħha, qed tilha għabbelħu qed li x'ġara. Hi kienet taf x'ġara, imma tipo qed li x'ġara bdejt nispjegalhom. U tipo ma tantx xejn ħafna, ma l-waħda li tgħidlek. Qed li jista' jkun għandhom naqa raġun. Għem tibda. Għan tibda naħseb. X'kien hemm fil-kartu tiegħek li ma kienx iġobhom? Nostja, l-impulsività, tipo my way, cutting corners, qed tifhem jekk għax hemmhekk tikness u tagħmel, eżempju fuq nikness u nressaq dal-bank qed tifhem, għaddejt miħdih. Jew jien naf kien hemm naqa' frak u flok ġbart u għamitlek għamitlu hekk. Affarijiet żew bħala għaddejt hemm fuq għaddejt minn ġejt għala bibi minn noqbad tu għaddejna fuq rasu. Affarijiet żgħar li jaffet waħ ħafna, tifhem? Imma huma parti mir-reġim u mit-training biex inti tagħmel l-affarijiet mill-bidu sal-aħħar sew biex imbagħad toħroġ hemm barra. Hemm xi li parti minnu inti tikkonfronta għal dak li jkun. Tikkonfronta għal dak li jkun. U daw hemm sessions apposta biex jikkonfrontawk. Jo u ma il-grupp jiddeċidi isma għandna bżonn ikkonfrontaw l-rajn. Tistgħu torganizzaw session naqlaw l-aħħara. Le. Ta' hemm eżempju kien il-problema kbira ta' pride u ego. Jien. L-omil tal-qalb ġej barra tiegħek kienet. Ma snafx it-twisser. Ma x'kelli dik l-imiġi barra u li nirrid inkun aħjar minn ħadd ieħor. U kif kienet immanifesta ruħha ma' di? F'liema sens. Jiġri kif jekk jiena dak iż-żmien kont interaġixxi miegħek. Kif kont turjad dan il-pride u ego. Bl-image u bil-ġifiri I know more, sort of. Nafis jad. Nrid nidraħja l-image. Nil-bes u għek. U bħat kienem dil-konfrontazzjoni, insomma. Insomma, dik il-konfrontazzjoni, għalla, bel-ħoni, u għat ndiħal program jien, għalaw l-defetti kolla, u jena maċċettajċ minnom, ma kienemx il-konfront maċċettajtux. Tħaltem ġew, u kull ma għalt li, sort of, jistajku għandhom naqa raġun, ma għatlix għandhom raġun. I, dik it-teknika tagħha li kienet tajba, ma għatlix għandhom raġun, għatli jistajku għandhom raġun, ġelitni naħseb. Leja, leja li taħseb xi ħaġa tqila kienet, ġu għana ma konx naħseb. Qed tifhem? Think and act. Barra tiegħek. Dik quote tal-Oasi. Stop think and act isma' hemm ġew ħafna. Stop tim, tipo naħseb. Għat li jaħseb nafu, għamma t-naġu nitkelmu. U inti għamġew għandek xin liber u quiet time, xin wahdek, jibdew tuk il-pamphlets biex inti tibda taħseb u t-relata. Għadha jkollok xin wahdek tibda taħseb.
taf li vera għandijek fil-karatru jien, taf li vera sti għandijek fil-karatru. Tibda teħla l-awareness. Għati jibħan bħat jem, jgħarra jitha, għan naħseb vera kallam raġun daw. Xkien għaddej mill l-atmosfera f-moħħok, l-ambjent ta' moħħok, kif kien, għax fil-li għaddej bħaja kaotika. Umbat, jisak għafas ftit il-break ma għadek id-dar, umbat ġejt f-struttura fej kellek one, għafna disciplina, u two, għafna silenzju. Kellek l-antitesi tal-kaos, kellek ordni u silenzju. Speċa f-moħħok, kif eċta? Dik transazzjoni tant. Kalla ħafna determinazzjoni ġun biex nibda ngħid. I had to do whatever it takes. Jekk qed li naqbad, x'u ma tqbad. Jiġri il-mumenti fejn kellek toqgħod tkun sikiet kont taċċettom, kont tħu pjaċir bihom, kienu diffiċli biex taċċettom. Le ma kontx ma tajthomx trabel il-programm. Kol kelli l-issues tiegħi imma ma tantx tajthom trabel il-programm. Għax ġol għajjejtniex, għajjejt. U jekk qalu li hemm aqbad ras jekk tfaħħaġu t-tojlet skużawni, għandna mela. Hemm ġew tipo darba gdibtilha fuq kelli xi lob għaddej, u gdibtilha u qabtitni wara żewġ sekondi ġifieri. Kellek xi lob għaddej ġifieri. Kelli lob għaddej fuq barra, kont nilha fil-lottu. Mala kont. Il-lottu fuq l-idej ma jew l-lottu lottu. Nistgħu ngħidu għaw ġifieri. Efhem għadna kif għadna li kellek five figures dejn coke, ġifieri billi ngħidu li kont tilabna qalottu fuq l-idej. Kelli lottu għaddej. Insomma, ġiet qatt li għandek xi lottu għaddej, tilha mejje, tilha tojura għandi kelli 40. Il-ġimgħa. Qatt tilha tal-tojuru, u jien għalija l-addiction fuq drogi. Mhux fuq l-lob. Sena l-lob nħobbu. L-lasna, għastu jiru super fejk, ma l-abxie. U tipo għab man bat wara kwarta mettejta, għattu li jiva vera. Għabditni mill-lewa. Għattu li mġettejt l-verita. Tella li veru, mġettejt l-verita. Ne, she's very good, man. She's very good. U għalija problema, għax li kompari xe noħra. L-lum, għet, bro, l-lum jek addiction sa' għafna farijiet, għattu. Jina, meta bnida miġi kellimni fuq problema, għagħan, rilevanċi xkonti għu. Ejja nfittxu li sa nixtieq nitkellmu fuqha. Għala taħrab mill-problema. X'ina ħarba kienet. Naħrab mir-rajn. Jiġri il-programm ma kienx as such ma kienx diffiċli għalik. Le kien diffiċli. X'kien hemm diffiċli? Għamiltu faċli. Għamiltu faċli għax għamiltu sempliċi. Bdejt nisma' mill-li jduli. Ma bdejx immieri kif nagħmel kif qabel jien immerik f'kollox. Jekk ma taddix tiegħi ħammerik ħan immanipulak biex taddi tiegħi. Tifhem? Dak kif kien rajn. Hemm ġew qed ma rridx nibqa' nagħmel hadha l-biċċa ta' xogħol. Qed trid għal darba f'ħajti trid ngħid il-verità. Ħa nara x'jiġri. Trid ngħid il-verità. Gdib darba, qed ngħidlek, provajt il-karattru xorta jkun hemm għadu biex qed ħanib qed ma rridx nammettiha. Tallat lil Pride mill-ewwel, alla ma rridx toħdu lill-lottu wkoll. Imma mbagħad ammettejt insomma dana. Jiena x'għamiltu sempliċi ġwan, jiena eżempju meta nitkellem magħhom illum. Jekk tisma' milli jgħidulek, it's fucking easy, man. It's fucking simple, alli mhux ngħidlek easy. Għax ifhem għandek il-libertà meħuda. Imma gejn il-libertà jien stajt naqbad, nitla' fuq ngħidu min tlaq il-barra. Kienu jtuni ten euro titlaq il-barra. Ma qażbara ma kellek libertà. Ma libertà isma' l-ar ħabs huwa l-moħta. L-ikbar ħabs tad-dinja mhux għall-katrazz jew l-ħaġdid jew x'ismu. L-moħħ. Jekk inti tkun ġo moħħok, ħabs ġo moħħok, inti m'intix liberu. Li ma torqod serjen flaġija, dik mhix libertà, ġun. Tista' jkollok il-miljuni, semmejtuli, semmejtlek persuna. U bdejt tħossok tinħeles waqt li qiegħed hemm ġew? Let's go. Jiġri kull ġurnata kienet aħjar minn ta' qabel hawn. Kien hemmhekk dan l-iżvilupp. I was getting excited on but like getting to know myself. And getting building on your character. Jesus. It was beautiful. Jien dak l-isbaħs minn ta' ħajti. Jien laqas meta twilet it-tifel, my emotions were numb. Jien I feel a father now. Allum. Kont eċit, waqt li kont rieħeb, u kont taf li jembara kellek tifel, kont tħossok eċitat għall-idea li jint se toħroġ barra minnaw raġel ġdid. Mala. U missier ta' tifel. Mala. I was excited.
I was excited to start a new life. Alla folja kelli d-dajn iġvirex, kelli d-dajn għata reġie. Imma determinat, John. X'kien jaddilek ma moħħok? F'lima sens? Fuq it-tifel. X'ħan għamel mija, u fejħan jgħadu, fejħan nilagħbu, x'ħan għalmu? Tifel? Tifel jien kien apparti, għara tgħidli miex imma. Kien parti kbira. Tifel jien ma kontx missier u ma kontx hemm doġġan. Imma dik li kont naraf il-ġimgħa eżempju, kienet it-tieni boost ta' King, eh? Kont inħossni top hemmhekk. Li kull nhar ta' ġimgħa kif naraħ ġej dak il-kurutur hemm, dak in-naħżar jiġri. X'bass. Kien kellu żmien ta' żmien? Kellu sena u xi ħaġa. Sena u xahar, sena u xarej. X'kien jifhem u fuq is-sitwazzjoni? Dak kien jiġi fil-bitħa u jgħod jilab. U jibbellaħ programm. Tifhem? Ma kien diffiċli eżempju tara l-ommok tikbi kull darba li titlaq. Jien ommi tamozzjonaru ħafna qalba żgħira. Qed tifhem ommi t-tifel. Tarahom dilaq missieri. Tarahom se t-tifel, tieni kuraġġ imma l-oħrajn. Jaqsmu ilek qalbek, l-ewwel telefonata tisma' l-ommok tikbi. U l-programm. Wara l-ewwel viżit. Tikbi għax ħatħalli hemm il-bina. X'inha xorta t-tifel tagħha nibqa'. L-omm dejjem l-omm. Li tħares li għataj li jinti z-zardi għajti bħa. San d-zardi tullu. Nġifiri li għaj diffiċli, ġon, u diffiċli. Diffiċli, għanaj l-ek, ġon, jina għamiltu sempliċi. Għax smajt mill-li għaluli. Imma diffiċli sa' kem tammetti. Li għandek ċertu difetti fil-karatru. Kem għawni sħajġu għajdu l-ek fuq il-podcast li jena kont giddib. Li jena kont manipolatu. Jina l-lum nitkellimom. Tant waqajt għannek bħajti ġon. Naħseb li kellhom jiġġudikaw, iġġudikaw. U li jettu li l-għet jajdu fuq il-nis, diġettu li l-nifsi, ġifiri jek ħajna uħraġ minna uwek, kjem ma ta' uħraġ, leġġi ma ta' uħraġa, li ħa għeddi event, l-għura, ma nibżax mil-ġudizzju ta' n-nis. Tipotant għamil ta' n-nis, li għal darba, ta' namaġa ġalija. Għankun na' egoist, un uħsib li l-nifsi. Għax provajt nħob li l-ek, provajt nħob il-dik, provajt nħob il-dak, il-dik, imma li li dem fajt nil-axħal. Il-paper placing. Provajtni kontent għad-dinja. Ma għallax, lejl il-nifsi tajtni bissir. Għatma kelli relazzjoni miħaj il-nifsi. Iġifiri f'dawk l-affarijiet diffiċli sa' kemm tiskopri minn inti ġol. Mhux faċli. X'affarijiet, x'talenti, xi prieġi skoprejt fik innifsek li meta kont fil-qieħ u fuq xifer dak l-irdum ta' ħaddingli ma kontx taf li kellek. U li jumbat meta għamilt il-program, inti utqaxxar dawk il-folji kollha, dawk is-saffi kollha li kienu qed jostru minn vera int, tal-limt li għandek. X'kien hemm dwarek li il-program għalmek? Il-program għallimni. Mistoqsija tajba u tqila. U fonda, jien inħossni ġon il-programm twilix minn ġdid. Tajwa, ġifiri. Jekk kienu hemm qabel ma nafx. Għax inti qed tgħidli, inti kif qed noħodha jiena jien terza persuna, sewwa minix qiegħed magħhom, imma kif qed ninterpreta jien. Isek il-programm l-ikbar ħaġa li għamel li laqgħek miegħek innifsek. Eħe, ma jiena naraħa li twilit minn ġdid. Jiena lejha I was reborn. Qed tifhem? With a new identity. Eżatt. Qas hija identità li kellek meta kont tifel pereżempju. Li nista' ngħidlek li dejjem kienet hemm naf li nqalbi tajba. U nagħmel. Weġġajt ħafna nista, ma marriċ iweġġagħhom. And deep inside dejjem ħassejta. Imma nemmen li dal-karattru ħareġ issa. Jien qatt ma maturaj ġol. Qatt ma żviluppajt. Tifhem minn. Rajl l-antik nejdlu kien tal-ħara, ma nemmix li kien tifel ħażin, ta' għamelt kif sar għan-nies. Imma. Jiena lija l-lum twilit minn ġdid, sviluppajt karattru ġdid. Kemm dom effettivament il-programm? Tliet xhur u 20 ġurnata. Tliet xhur u 20 ġurnata. U tul dak iż-żmien ġifieri kont issib ħafna ħin ta' silenzju, kont tikteb, kont taqra. Kont tagħmel it-terapija. Eżatt.
Konti ġi konfrontat? Mela. Konti konfrontat ħatiħor, nesumi? Mela. Għad nizallum namlu. Nitkelmu fuq għalna. Għad li għalli fuq għax, ġifiri t-konfrontat ħatiħor? Illum jien brispet sewa, ankar, u minu. Nikritikaħ kostruttiv. Jinnak b'nida metna għandi rispet liħ. Għene, ġibu b'eżempju bik, narak barra. Tameċa ġazin, jow t-tkellem ħazin. Jow t-teċa ħagġa li ħanġ bidlek l-attenzjoni. Hobnu u bodni. ħanġ ġinni l-ek ġun. Prova d-di minem, flok minem. Jow ħares li biddelna għal-perspettiva tijak. Għax forsi tiġi eżempju kellek argument madel. U tibda t-argumenta u t-tida juda għanna ta' nejn l-ek ġun. Jista' jkun, eżempju għadel kellana f'na ta' zin, eżempju t-entik sewa. Imma ħan jdilek, mux ħan tabtaplek fuq darek u ħan nitħasrek. Jina li għalib. Minu fl-addiction, miskin, għaxin qabat, mux biex nitħassar l-nifsi, ma rritilħati jitħassarni jen l-lu. Sewa, ma jen nitħassarom il-dawk il-nis, mux fuċom imma. Interessanti ħafna. Kiena ħan, f'kelma ħan idlek fuċek, ħan kun onest fuċek. Mela, l-addik ċandu zwan, jek mux li titħassru. Support, imma mux f'sit. ċandu zwan? Support ma mhux f'sit. Id-disciplina qed ngħidu ġifieri li. Iwa, tough love. Tough love, oh. Għandu bżonn l-imħabba ġol. Għax hu ma jħobbx lilu nnifsu u jobot lilu nnifsu. Jiena meta kont inħares fil-mera, kont nobodu dak. Provajt noqtlu. Dak li kien hemm fil-mera, darba tnejt lieta. Sewwa? Ma meta sibt mill-oważi, tawni din-nieta. Tjurrinna ħafna rispett, meta ikun websim jgħi. L-ost jgħi differenza. L-ħar darba kont jgħet digressjoni ħafifa, kont jgħet parti minn talk, insomma tal-ġurnalisti jgħin kont jgħet immexxi talk, xejdu l-u dak li jmexxi talk. Mediatur. Tal-free hour, jgħu. Mux tal-free hour, li tal-SOS Malta kienet fuq il-ġurnalizmu, kien interessanti ħafna. Imma. Speċa jinsaqsejtom imma xumma speċa l-ilment u l-ilment ġust. L-speċa ta' Malta l-ġurnalist ma jitqis għax il-politiku kemm il-darba speċa jiddur fuq il-ġurnalistu peress li il-politiku għaw Malta jisu għalla l-ġurnalist allura jispiċa faċli li il-publiku jibqa tjajru. U dort fuqhom għattu speċa għarret ma aħna l-ġurnalisti biex dik il-situazzjoni ntejbu għax nistgħu nagħmlu. U għab nsejt minn qabess minn għaxħat, qabess minn għallu li għax il-politiċi jiridu, għasun, le. Il-politiċi xifak l-inċentif għandhom. L-inċentif fidejna jiridu, aħna għanna l-inċentif, biex aħna x-nistanam, u dini għafjera. Inti ġurnalist ġun? Ma nafx ta' x-nix jazad. Għajra li, għara, kifet lek, dina, fiz minn il-Covid law, għamil tan follow il-kulħat, marret nara, għax, għajet nara storji, stejjer bla sens, numri. Min joħroġ l-istorja l-ewwel, mit persuna u toħroġ artiklu qabel ma jafu l-familjari, disrispett kbir ġifieri l-level ta' ġurnalizmu, lim il-politika, ma nitkellem fuq politika. Tipo, l-level ta' ġurnalizmu għalija vera baxxa Malta jien. Għalija, fl-opinjoni tiegħi, meta nara artiklu, tipo ġast kemm ħriġna artiklu. Aw problemi kbar bil-ġurnalizmu. Qed tifhem un-negattività u noħorġu għarih. Tifhem, basta ħriġna għandna l-numbers, u għandna l-likes, u għandna l-viewers, ma x'intom toħroġ xu minn. Tipo, sa jiena lija li news negattività u jiena llum tengħod għandha ħaja pożittiva u marriġ I don't want to feed myself that negativity. Biex niddefend, biex nispjega naqra peress li naħdimt fid-dinja tal-ġurnalizmu, ħdimt jħeddem ġo newsrooms, qatt ma kont. Niktab ma konti kol hemm. Biex hemm problema kbir hemm nuqqas enormi ta' resorsi wan. L-inċentif illum il-ġurnata minħabba kif jaħdem is-social media huwa li jiena noħroġ jekk jiena naħdem naf Newsroom X. L-importanti kif waslet l-istorja qed noħroġha qabel ma toħroġ Newsroom Y. Dak huwa interament l-inċentif, jiġifieri dak huwa l-affarijiet li jkunu qed jingħadu fin-newsrooms. ħafna drabi jkunu noħorġu qabel ma jħorġu għall-oħrajn. Miex tajjeb, miex tajba. Ma rridx insemmiha, ma nafx jekk hija dinamika diffiċli ħafna li tikkontrolla. Kien hemm xi kantant Malti, ma nafx jekk miċċjowlija ma rridx ismu. Qatluh xi tliet darbiet minn.
Awwejja. Tipo, milux kenna ta' dak l-avukat. Tipo, bad na'tan. Aparti li mbata għandek il-fat li nuqqas kbir li nara jena fil-ġurnalizmu Malti, sfortunatament, u għannu ġviri bħalma kontet najt l-ewel li Robert, bdejna netkelmu fuq screenwriting għax għalli għaw Malta ma' xlus, għaw Malta ma' flus għal xej, minn daw l-affarijiet. Emmek, I agree. Ġviri, għax inti għandek. Mxedu, economies of scale. Allora, inti speċa peress li il-flus u mażar, inti fil-li tkun qed tikteb, per eżempju, storja fuq money laundering komplikata u qed tipprova tifhem il-layering kif jaħdem u mbagħad l-artiklu li jmiss huwa fuq l-aqwa 10 pastizzi ta' Malta. Biex inti tkun tista' espert fuq xi ħaġa, dik hija diffiċli. Dik ifhem l-aqwa 10 pastizzi ta' Malta ma jdeqniex artiklu. Imma jien eżempju. Tipo, tal-Covid, eżempju, ma konċ nifl-ħajn. Dik li toqottejt, jil-għara, jina ġuħan il-lum iċċajta mija, t-tilabx bil-missaħa mentali. Emmek ħan narak ikraħ. Jina eżempju, dik li konna nħorġu numri, ma nifl-ħajx, n-niset werwirom, marġin semmi jismu, krem dak il-raġel li għallu dik il-pagġna, li qottejta pricing, kumu xa pricing, dak għali jħaqqu il-forka. Bnidem ħazin dak, dak fl-infern hemm post lista li. Speċjali. Ħażin, no, tilab bil-bissaħa ta' mentalità tan-nies, twerwer in-nies, qabbad l-ansja tan-nies. Għala. Taqsek vojt, ħajtek vojta, ġifieri. Ħajtu vojta ta' dnies. Ngħidu hemm. Għax dam ta' parsi ġurnalist, għandu xi nista' ngħid dal-kelma kurnut minn ġewwa, tajjeb, qed titih in-numri, tixtru tieħu 5 euros in-nies ukoll jkun hemm minn injurantu jtiħuħas. Biex tkun taf l-informazzjoni l-ewwel, biex imma tnaqgħodu nibgħatu fil-WhatsApp, taf kemm hemm illum. Fucking serious. Ifhem, il-social media il-bniedem dejjem hekk kien sewwa, ġifieri li il-bniedem dejjem ried jisma' gossip. Smajt minn mit, smajt minn hex għal min, smajt. Ġifieri dejjem kien hemm dak speċa dik hija inbilt fina il-psikoloġija tagħna hekk magħmula. Ma tniex nifla ma jinta. Jena l-lum joħan poġġu fil-qeda ħan kunu autentiċi, tejl, miz ma sirġ perfett, tu għandil flos tijaj, għamewir. Joħan kunu autentiċi, un nitkelmu jill-lestin għajdlek kollox, u għajdlek kollox, un jill-lestin għanabdak. Maċifiri, għanabdak, jissambot jek t-titratini fitek, jena ħabib tijaj, jaraħ il-podcast wejn, għallimna ħagġa, għallin-nis fuq l-iċkaffa, għalli għandhom l-iċkaffa daħħu. Issa jena ħanajdlek, issa jek t-titratini bro, it's your loss. I know what I bring to the table, I know my value l-lum. Għattifem, għankun onest, għankun onest, li toċ tejli xamle ta' dell, u xamle dak, u xamle, għannu t-nitkelmu fuq il-nis, għannu t-nitkelmu fuq il-nis. Għala, għannu nix, għannu t-kelmu xiexteq ta' għamil fajtek, xieħtħob, fejti xieħtħob, mu, xieħbiznis t-tiftax, għannu s-sapporti għaw xieġin, xaħġarari s-għari. Fuq xieħtħob t-tkelmu l-iktar? Fuq il-ħajja in ġenerali. Per eżempju? Dani t-ikta, fuq il-ħajja ma. Jien naf x'goes on dik x'tixtieq tagħmel, fuq saħħa mentali, fuq saħħa mentali nħobb. Jien kif jaħdem il-moħħ illum għandi idea. U nħobb. Nara kif jaħdem u kif jaħseb il-bniedem, l-insecurities tal-bniedem. Dit interessani ħafna x'ovvjament inti peress bħalma kont qed ngħidlek l-ewwel xi xejn tagħmel ħafna affarijiet tipo terapija, skiet, kidba, qari. U dawk ishom huma kontra. L-affarijiet kollu kont tagħmel ġewwa dawk l-affarijiet kollu kont tagħmel qabel inti kienu wkoll jħarsu l-barra. U s-skiet, il-kidba, terapija huma kollha jħarsu f'daqqa waħda l-ġewwa. U inti waħda tibni relazzjoni ma' moħħok. U tibni l-fakultà tal-introspezzjoni li qatt ma kellek qabel. U isu dik fakultà li tista' tiġi wkoll ftit addictive to a point, fis-sens li skopri d-dinja ġdida, inti isek dawk it-tfal ta' Narnia, ftaħt il-gwarda robba u għajt fuq n-naħa l-oħra, da' għadda sibċa ħaġa fuq n-naħa l-oħra. D-dinja li għas konta f-teżisti jisu, jena n-immaġnaħ jisu dassafek, n-immaġnaħ għandi dassaf ta' introspezzjoni li jikverna fuq il-parti iktar impulsiva ta' moħħi u iktar ma timpenjaħ dak is-saf iktar jiġi kapaċi li jipproċessa ħsibijiet idjosikrazija, ecc. Jiena immaġina li minn dak il-proċess għaddejt. Għadek sal-lum il-ġurnata introspettiv? Naqsiet kelma sempliċi.
تخالس الجوا مالا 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 تحسب فوق فوق مالا فوق تحسب فوق كيف تحسب اي مالا مالا لي عندي هفنا سلفي ونس اللي موادني سادة شامرو لي عدا كنت اتنمو التراپيسة تلوغازي وما بيش تخالت نهدى مم قالوا لي تتياف حسيتها بكبيرة جفيري تلا تلا افتاق باتي تلي مخبطة هايتي اجد المرة ديم تفلا تبو ديم مم دم تسمعني تبو حسيت نسني تلاقشو حاجة كبيرة لي يا فايتي ما بديش تيرابيست ما سيبش تيرابيست عامل تلات شهور من عيشات جفيري وحسيت نحن الجنة امس عندي سايكولوجيستي اي وقل شعر عامل هنا فيري كود ستيت ماي مايند جفيري اي فيل فيري كود I'm very grateful at the moment. Did you hear? Blah, farid leti droli. Ma kujar, I go. Yina me, yina ke ku yina. Kul bnii da meret kollo terapista tiyo. Terapista. Mush khabib. Ash khabib. Mush ashiyan. Ma matan chob khali. Lahana idla kisma amma katta amal hazin. Ha. Ma hafla minnum. Yizem piyuta la kopya. Infirdu. Mish daak ala biyilak, mish daak. Mash amitlu inti. أو يعني مش ما تعرف كم الجلد مية أول بيئة راح لو تعرف كم الجلد ماخا هي ما شاملت أنتي فش تقولي شاملتي بس yeah. شاملة لو بس شاملت أنتي أتفهم جفري أنما اللي ثيرابيست كونسلر سايكولوجيست أنت تأتيك مو هاي لك تني وهاي في ذلك المخك أو أنت هتخرج منهم تخسب لا لا أدنى منهم ينا في نما اللي فضل ليش نسكوبري في عندنا شين الأخر حاجة نسكوبري دوارك نكتر حاجة ريشنتي نكتر حاجة ريشنت الجسم Ġorda konta d-namen għad deċizjoniet impozivi. Nġibed li l-attenzjoni. Għax l-impozivitet uħroġ l-ok kollox. Uxe. Sassi xinuma. Deċizjoniet. Sorry, l-għajtlek minn għabel imma. U. Insa xinuma. Speċa ma tara titjib fil-sens li. Jidna għasab li ċertu difetti vera jibqaw mi għagħax kważi kunu. Le, jemma kunu għadhom ta'. Kunu għadhom. Damil 28 sena bihom. Jidna għasab li. Inħaddinom. Jidna għasab li r-rebħa tkun meta jisiru inqas frekwenti. Mala, dejjem inqas frekwenti. Ġun, jekk ikollok l-awareness fuqhom inti, tipo, jiena meta tistaqsini issa, qed nifhmek, qed naħseb, u qed nirrispondik. Qabel kif tgħid li maġġoranza ħawaqfek f'nofs sentenza. Taħseb li fimt? Nazel kif tgħid, lejla kif, anna nagħmel lek waħdek tifhem. U din nagħmel lek barra llum nipprova illa ntik ċans tispiċċa. U nitkellem. Ġifieri l-aħħar ħaġa li niskopri dwarek li għadek ftit impulsiv. F'ċertu deċiżjonijiet iva. U hija dik il-ħaġa li dwarek tixtieq tejjeb l-iktar. John, perfett qatt ma ħanġi, l-importanti l-progress. L-importanti rid nagħmel progress. Sewwa, ġifieri. Awareness, l-awareness li jen-aware. Taħseb li jem ċertu għamont impulsivita li huwa tajjeb? Jiddependi, ju. Għax taf tiġik tajba u taf tiġik ħażina. Skont fejt applika, taħseb jena? Skont fejt applika, ma deċiżjoni. Jiġu xi ħaġa ifhem. Jekk eżempju eżempju fit-triq. U samli xi ħadd tuda wara kont impulsiv tajjeb. Qed tifhem? Imma ġerment impulsiv. Li xaħġa li ħattik pieċir, mux li xaħġa li ħassalva. Impulsiv deċizjoni, ġun. Li tuħu impulsivita. F'dal kuntest, u għajt. Tipo impulsiv, tipo suppost jgħad bid-dieta biex dassajt kolli six-pack u minna. Eżatt, kont impulsiv. Tira assatatu nifqaħħom. Tiġrili, iwa. Najt fuck it. Tajt fuck it. Dik il-fuck it ħażina. Dik il-fuck it jgħad. Lala, jgħina u l-snub kanna teorija tal-fuck it fejn l-wesa, kanna teorija tal-fuck it. Parta mill-proċess tagħna li nitalmu spiex ta' xi tfana fl-inkwiet, parti minn ħsiepek bdejna nixtaru sma' kif sobtim, kif nisbeh. Meta ngħidu fuck it. Meta ngħidu fuck it, u mbagħad. Tum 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 tum. Kelm insiet li jużaw kulħadd ta' ġew, żgur. Lujja. Kemm hi perikoluża. Kem tista' twasq. Ma naħseb hija sinonima interchangeable mal-fuck it. Imma tipo ħafna min-nies. Ġili mor flimkien, u hija fuck it. Ġili tista' tparta l-għom. Imma eżempju maġġoranza tan-nies. Nismawha, tmur fejn tmur jekk noqogħdu 5 minuti kwiet ħa nismgħu. Uwiwa, daqs hekk. Dik l-uwiwa ġun. Dik l-uwiwa jien dak qatilni kważi ġun. X'tib tagħni għandek?
l-nidħol nistudja psychology l-università. Jissej laqqas ogħla fil-wieħed m'għandi. Diffiċli meta tkun impulsiv fl-iskola diffiċli ħafna. Għażgur, jiena, ma taf kemm qalu li huwa x'għandek iż-żmien u x'għandek. Qed nipprova nibni business aside biex niftieħ li nkun nista' nidħol l-università, għandi tifel, qed ngħix ħajtir, qed ikolli jinka, biex nidħol l-università nistudja psychology. B'xi mod qed nagħmel ġew. U bħal sekk qed f'nofs il-pjan, tisajdilna fuq il-business? Jogħdu sigrit? Il-business beda jew qed tibnih? Qed tibnih, qed nibnih. Online business. Dak il-pjan f'qajt moħħi. OnlyFans. Le, ġew OnlyFans ma kien. Kieku mara, kont lejkom, ta' kieku mara naħsibha. Vera taħsibha? Le, mhux. Tikkontempla? Le. Imma did il-lema għali jgħet. Mara iżjed faċli biex tagħmel flus. Possibilment Ivo, ma nafx. Jina forsi kollok strategy, marketing strategy. Imma jgħedik l-għan ħagġa li timpedik mill-li tiftaħ OnlyFans. U li għax nagħmel OnlyFans, xogħol mhux veri biex nċajt. Forsi tassa għajek ma jkunux jafu li inti. No, tebda idea, ta' jekk hawn xi trid joħod li ritratti. Jew tad-daqna hemm fetix tad-daqna. Ġist jekk xogħol tad-daqna. Aw Julien online eh. Naqdu stra. Le, le online business something legal ta' ġifieri ma' xejn ġifieri minn da. Qed nipprova nibnih, it's not easy, ma f'qajt moħħi biex nara kif ħanagħmel, kif ħajkolli income, nkun nista' nidħol università full time, għax il-kors huwa full time. Nistudja psychology għax għamil love with the subject, tipo u nemmen li jekk naqgħad l-esperjenza u t-teknika, I can help a lot of more people. U l-lum l-tini. Skużaj, għalli kompliku problemi. Illum l-tini soddisfazzjon. Li bniedem jiġi u jgħidli, thank you, right, nħossni miex il-qoddim fajti. Inti tuħu gostejn in-nies. I love it. You're passionate about that. Eh, ħafna, ħafna, ħafna. Illum anke jekk ma nafekx tafħa tipu tisibni bassa nisimgħu titkellem naf għanilha qisma mhux aħjar taħsib hekk fuq hekk. I love it, I love it. That gives me tipo fulfillment. I have something to wake up in the morning. Yeah. Jena biex nqawilek qalbek. Għamiltu l-kors ta' psychology? Tisatti, għoli. Dom tleċur, tlaqt? Ma kienx il-moment għalli, ja. Ma kien interessanti, ja, ħafna ġifiri. Ta' kullħat għandu triqti, għawġun, illum għandek triqti, għak illum għet tamme suċess, I wish you the best, għalleċ. Tamme xaħġa li, fucking we need it, man. Ne, għan hubbaz namela. Tiħu pieċir ta' bila jena li bnida, met nisma il-problemi tijaw, jow nisma challenges tijaw, u jena tintiħdik innaqat tibżar. Isma flok ta' d-dimina, ma' d-dimina, loka. U bna t-naraħet jamel pass il-qoddim fħajtu, kis mi ġuħaj. Jina ta' kittib ta' persoon, jek għabib tijaj, ħajftaħ business. I'm gonna give you my full support, mux għana jira lik. Jina, I don't believe, competition fil-sports, mux fil-ħajja. Jina ma' naraħiex fil-ħajja, jina xbdu jdejx u xinu nitilaw. Għaj kuna minn jammin l-għambettiwa, għalek kifet l-għabel, innis fuq l-iċkaf f-tittitfaxħom. Minna t-tara li. Meta konzer, kont t-tejr? Kont nejr. Għasna, f-jistaj kumun. U l-għalek għoda, kiku tafu. Kiku mallaw kont t-tejr l-istja. Li, mux, ma konx. ħana jda polita, kont ħafna l-abibi ġoni. Tifem? Kont t-rit li n-toġob ma n-nis. Ma mhux ħanoqgħod nitex dak għandu hekk u dak għandi. Kon nitqabbel ħafna. Nitqabbel iva, dak għandu hekk, ma mhux li ndaħna, ma kienx dik lejn. Qabbel imma ma tħossokx ħażin jew ma tixtieqx il-ħażen il-ħadd ieħor għax għandu iktar minn. Jiena llum l-unika competition li għandi huwa dak li hemm fil-mera biss. Dak. Imma jiena nkattif, jiena. Fil-futbol irritek kompetittiv, fil-futbol irritek kompetittiv, ma taċċettax jina dik eżempju fuq it-tfal ħażin ħafna li għamlu, jittihom medalja tal-li jiġu l-axħar. Jittihom tal-li, inti, teżisti jek għandek xi ħaġa. Emmen, għadem, għadem għat-istinka. Imma fil-ħajja mbagħad jien nemmen li lilek ħan is-sapport jak, ġun jew int min int ħan is-sapport jak, u nemmen li żmien tiegħi jasal. Qed naħdem għalih. Imma sam billa ħanqod ngħidlek il-podcast ta' ġun taf kemm jgħid hekk, għax il-podcast ta' dak taf kemm jgħid hekk. Jiena sieħ bjatu kif fetaħ ħanut issa mmur ngħinu jagħmel ħobs tal-ġen. Detalj jaħdem. Hija normali hija stija xi ħaġa li nara rikorrenti fin-nies li jkunu għaddew mix-xitt
tal-addiction ta' droga u jkunu waslu ximkien, speċa japprezzaw ħafna iktar il-valur tal-ħidma. Sal-punt li kultant, għaxa jinaħndi li jukoll, kultant nirġi naqra f'dubju fija n-nifsi fil-ħsib tiegħi stess li isma din l-idea li taħdem u li dak kollu li kollok tkun erbaħtu inti. Hija daqshekk importanti utli spiexta, jien sirt għadek ta' xogħol, ġieli ta' dilem moħħi, jien sirt għadek li dejjem intejjeb il-qagħda tiegħi u tat-tim tiegħi. Ma li għadek ambizzjoni ġol imbagħad. Jien għad ambizzjuż ħafna jien ma rridx ngħid il-goals tiegħi kollha d-dinja kollha. Tipo nixtieq nżomm xi ħaġa għalija, ma jekk nitkellmu jiena inti mpoġġu fuq bil-qiegħda tneħdu xi ħaġa ngħidulok. I feel I relate with you. I like you. I like you too, man. Thank you, man. Feel special. Madonna, xkonet nejdu, xbawatant lift, kifet li għajla. Għanna għa bromance moment. Ah, all right. Għallek, sorry. Għallek, netkellem fuq l-ambizjoni. Jisem, li għal ambizjoni importanti, bro, rrit għajmek xaġa fil-għodu, jina, don't be grateful, importanti, have enough. Some people, they never have enough. They never, għandhom miljoni, they never have enough. Marġi kunsufa fġizimum dannis. L-lum, I know a thing or two about life. Allora, tipo, kun grat għal dak li għandek, anki għandek ftit, ma kun ambizjuż li tikteb fuq karta, tajjeb, xi trid fajtek. Importanti li tiktibhom dawk. Li inti tkun taf fejn sejjer. Moħnu GPS. Jekk mhux ħadet follow destination, ħajjintilef idur fucking jaqgħad minn. Ħajġi bord u kif ħajmiss naqgħa droga, l-ostja x'bażetni hawn. Issa jien ma nafx jekk dik il-problema tiegħu tiegħek. Jew jekkaw ximħuħ li huma kapaċi jiexu ħajja minn ajranijiet, jiexu din il-ħajja. Jew irget bord. Le, ma tistax tgħix minn ħajja minn ajranijiet. Min jgħidlek li m'għandix gowls jew m'għandix imur hemm. Anke fucking holiday it's enough, John. Li nixtieq immur l-Amerika, nixtieq immur hemm. Qed għajmek xi ħaġa fil-ħodu. Imma li ma tafx ma tiġ. M'għandek xejx tagħmel minn, m'għandek ma tax fejn sejjer b'ħajtek, ma tistax tgħix hekk, ġun, int minn int, ma tistax tgħix hadik. Inti rid ikollok skop f'ħajtek, għaj xi xed, għaj xi xed. Hawn jien eżempju, jien kif kont ngħix jien, mhux qed niġġudika n-nies ta' barra, imma qed nara ħafna b'hekk qed nitkellem fil-pubbliku. Jien ma kelli skop f'ħajti, u ma kontx naf fejn ħabba tsir. U kont ngħix, isni fakken għandi xi mitħajja, xi seba' ħajjiet. Ħajja waħda għandna ġun. Let's make the best out of it. Tajjeb, imma għaw minna tiex jisni għanna xie sabaħajiet. Ma għasbet tifel dik vera biddili l-eku. Kif ikollok il-tifel f'daqqa waħda tintabax li fuq il-finitudni tal-ħajja, kem dan il-bniedem jiddependi fuqek u jiddependi fuqek issa urġentament. Mela. Li għattifel, jina t-tifel l-ikbar kambjament fajti għamil liġun. Jien dak kif rajtu ġej u ma nistax nerfaw ġwar. U nibza nerfa wa xie tħajmalla il-nostja xie n-namil bieti me. Jemmek dak il-kil ġun. Għal-beza. Jien it-tifel bidella ħajti ġun. It-tifel jien għallum. Special kinder tu. Murna konsert jgħamlu l-lum. Man falli xej l-lum tijaw. Fej kollu xaġa mu. Kellu konsert kif kellu konsert ġifiri. Min fuq il-park sejrek, da' tim, jien dmuħ xawers. Għax ċaw l-affarijiet. Tipo, kontħa, l-ewwel moment li ġini, jien bub, moħħi mur għad-dingli, kontħa ta' melek minxu. U kemm il-darba pruvħajt. Aħba kemm armejt ħin minn ħajti minn. Eżempju, issa beda l-iskola rajtu bl-uniformi, beda Della Sal, by the way, il-surmasta Della Sal, jarak. Għax kerna l-meeting u. Tal-teachers, u għabeda jispiegħanna fuq xie lectures, għamux lectures, xie videos laħajbatinna, għal jek ikunu twal, għamlu bħalek kif nara l-podcast taġun. Mr. Nick, nżellim lek. Insomma, għattaw l-affarijiet li għattin għasir l-skola, meta tela lift tal-knisja, bdejt nitlob laħajt l-għol della sal tela li men, I was over the moon. Għalija affarijiet zar, ġun, ta' ma, għattaw l-affarijiet sajt n-missjon, men. Immaġina da' t-tifelet imur l-skola, fejn n-daddi. U l-lum jgħete. Għanna relazzjoni kbira minna uġi firri l-lum etnaħdmu tifiċna ħafna
għattifem nkun għadieħ ħafna. La jikber da t-tifel u jisir iktar konoxxenti. U jista jipproċessa d-dinja u n-nies li jisawru l ħajtu. X'tixti u jaħseb fuq missieru? Għat ma kellet il-mistoqsija. I just want him proud of me. In what ways? L-eddad ibiddel ħajtu għamel u għen ħafna nis. Dak li nishti. Imma, tipo, he looks up to me, tifem? He looks up to me, dad jgħamel. Illum bdilt ħajt li I want to. Ma rix neħx biss, irrit nibdell, I want to leave a mark here. Rajn Barbara zista. U l-mark ta' Rajn Barbara zista ħat it-timbra fħajiet oħrajn li tkun biddilt u għent. Dak huwa l-iskopja, titkomplitejn l-nies. Ejju. Tal-ostja. Aw n-nies qed ibgħatu ġew. Aw ħafna nies qed ibgħatu ġew. Hija parti mill-kundizzjoni tal-bniedem hu sfortunata. Aw, imma ġwan is-saħħa mentali qed naqbduha ġwan, speċjalment fuq l-irġiel mhux nitkellem aħu għadi. Tajjeb, qed naqbduha u nitfa' barra mit-tieqa ġwan. U jekk neħdu ħsieb, ja ħasra, sempliċi, jekk neħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħna. Anka naqa' meditation kif għamilna lek qed lek immaġina dik il-meditation tagħmilha tibdiha. Min jerwan. Tibdilhom 10 minutes meditation kull filgħodu tfal kollha. Kolla, kem ħajkonna soċjetà l-qoddim iżjed kalma. Semmejtlek, għandha ħafna benefiċċji l-meditation. Ċajda. Imma semmejtlek wieħed. Tirrevoluzzjona l-soċjetà, eh? Min kieku taf kif inkunu Malta, x'ħadd nagħmilux li iżjed pajjiż irrabjat fid-dinja. Fl-Ewropa, fl-Ewropa. Lejra tad-dinja mela ħana. Imma insomma, tipo anke jien eżempju naddim il-Marsa fil-ħodu. Tarana, kull ħadd isu fucking miġnumen. Kull ħadd. U jien meta bniedem ikun irrabjat. Lejja. L-ewwel ma saqsi, dak bniedem irrabjat leħin nifsu. Aħna li jiġrienna 10% li jiġrienna 90% kif nirreaktjaw. Sawa. Ġvi jekk inti ġejtum f'qajti dajma wiċċi, ġaralu ġun. Għal xi xed jidej. Issa jien kull mamilt jaf fuqaj dik it-tazza. Ejja. Jafhem xi ħaġa l-ġurnata tiddejhom. Mhux kulħadd jgħid maġġoranza kif ħadd waqgħa dik numqa' dik it-tazza nifqa' tidej aħna nidej iżjed u ħanidej hekk u aħna back and forth back ma' ma naslu mkien. Mas human nature. Hemm ktieb tajjeb biex immurru fuq l-idea ta' tfal di idea li vera tintrigani. Di kif tista' tirrevoluzzjona ġenerazzjoni sħiħa. Aħna l-edukazzjoni għandna lura, bro. Permezz tal-meditazzjoni, ġifieri ma sibx li nissifmu eżatt kemm hawnhekk nitlob kull filgħodu. U qasem għalfej tibda hekk, ġifieri inti li il-problema tiegħek kienet li aħna konna minn għalina l-kundizzjoni ta' moħħna kif kien jipproċessa moħħna, ma kien l-eżistenza anfisha. Meta fil-verità inti tista' tiżviluppa fakultà biex tħares lejn il-mod li qed tipproċessa u toħroq distak bejn il-ħsibijiet tiegħek u minn int. Hemm ktieb vera tajjeb jismu The Master and the Emissary fuq meta fuq speċi dak distak li toħloq inti fuq moħħok. Speċi The Master huwa The Master is-seat. L-emissary huwa l-emissarju huwa dak il-bniedem li inti li il-ma is-seat jibgħat għan ċaħat biex ta' meta inti tibgħat l-emissarju fl-antik, jiġifieri isek bad diplomat biex jitkellem għalik. Issa llum il-ġurnata, mhux llum il-ġurnata, sorry, ħafna drabi in-nies ma jintebħux min hu s-sit u min huwa l-emissarju. U l-ħsibijiet jispiċċaw is-sit u l-moħħ jispiċċa l-emissarju, jagħmel dak li jgħidulu l-ħsieb. Ma fil-waqt li dal-ktieb jipproponi li permezz tal-meditazzjoni u hekk huwa inti tista' dik ir-relazzjoni timvertija u tibda tħares lejn il-ħsibijiet tiegħek bħala oġġett ta' produzzjoni tal-moħħ u mhux il-moħħ innifsu. Allora inti mbagħad tista' tagħżel jekk dak il-ħsieb inti se tkompli miegħu jew u x'se titra' taħtu oġġett u titfgħu fuq x'kaffa jew tarmih jew toħu biċċa minnu.
U naħseb jekk dak il-proċess nal-moħħ li tfal, inti tal-imhom isma', inti billi ħsibt li l-ilda trid titfalu s-siġġu, ma jfissirx li inti trid titfalu s-siġġu, jfisser moħħok proponilek ħsieb biex titfa' s-siġġu. Issa, inti għandek għażla. Jew ħadd mur ma da ħsieb, jew da ħsieb titrattaħ ta' oġġett li lejn minnek u twarbu. Li mhijiex ħaġa faċli, però qed ngħidli aħna qed ngħidu li xi ħaġa li lilna vera ferietna kienet l-impulsività tagħna. U m'hemm xejn f'wiċċ id-dinja li jista' moħħok jitfalu dak il-break, jwaqfu minn dik l-anġla u dik il-frenezija kollha mill-meditazzjoni. Ġri jiena fiqt mill-addiction tiegħi bil-meditazzjoni. Jien l-ewwel ġurnata li ddeċidejt li mhux ħal waqfek biċċa mill-addiction ma tfiqx. Addiction traqada. Traqada traqada tiegħu imma ma tfiq hemm. Dejjem tkun out of nowhere taf kif toħroġ laqas kun taf. Nie programma miltu waħdi tipo bl-istint. Tipo fim, tipo kemm punt fejn fimt eżatt x'inhu l-proċess li għaddej minnu. U għamilt ġurnata deċidejt qed ħa nifhimha li. U għamilt ġurnata 12-il siegħa nimmedita. 12-il siegħa nimmedita waħda fid-dar Tommy ma kienx id-dar. U kif l-estejt. Nżilt dejna, nti kien ġuħom dejna u għall-ewwel darba fi żmien twil għamilt xi satej bil-qiegħda ħdejha u vera nismagħha. U vera inkellim allura u naqbdu l-idea u mbusa. Kont għax xi dejjem kont close magħha, imma dawk is-satej ma kienx hemm punt fejn stiħax nimur lem moħħa mmur inkompli b'ħajti. You are living the moment. Yeah, and if we could teach that to children, man, fucking hell. Jena, what bothers me a lot, eżempju, lej, l-affariet tal-ħajja, kalli nitallim għamdu program, ġo li skola ġej minnom ma tallim ġo. L-religion ma niftakar, l-algebra ma niftakar ġo. L-dik, l-oħra, min li għallimtu l-skola, sa junior lajzim kont immurta. Ma kien xogħol kien iżjed interessanti għalija. Imma jien ma nistħix ngħid jien meta tgħallem x'in tfisser il-kelma gratitudni ta' ġol programm. Ma kellix idea ġol. Ma kellix idea x'inhi. Kellna konna niksru naqa' regoli għax hemmhekk għandna regoli program, konna niksru u niżel il-kbir u tagħna lecture ta' nofsija, lecture, speech fuq il-gratitudni. Dar tittom di gratitudni x'inhi. Ma nistħix ngħid. L-lum hija l-qofol tal-ħajja ġol. Jien it-tifel illum minn ta' żgħira ġek be grateful. Be grateful dak li għandek. Ommu ġili tgħid li tgħid li raj mhux qed jifhmek. Imma jien qed ninsallaħ ħloġu moħħu dak li biex jisma' l-kelma grateful kif jifhem il-kelma grateful, dik hemm da grateful. Jien meta nkun grateful mela jiena mhux ħa. Kif tabqa' il-grateful hija l-qofol tal-kuntentizza ġol. U meta dak tifel kuntent, tifel grat. Tipo mhux ħajoqgħod jien anke fil-Christmas, kif jagħmel il-Christmas, ħriġ bl-idea jien qablet miegħi, irid jaqbad ftit twajs u jagħtihom il-min m'għandux. Se tifel biex tfhem wajli irid jagħti ftit twajs jiġifieri tifhimni ġol għandek it-tfal. Amma jtihom li. Jagħżel u jtihom. Ħallu jidra jagħti. Għax jien jekk qed nagħlmu l-affarijiet, issa mhux qed ngħidhom hum. Omhom isir m'hux dan knowledge tal-lum ġol. Jien l-internet salva l-ħajti, parti mis-salvatur ta' ħajti. Għax inti matbot what you feed your mind, tifhem, issa jekk ħanqogħdu naraw lin l-aħbarijiet u għax dak korruzzjoni u dak hekk kedha mhux qed ngħidlek li ta' tax tajjeb li tkun tagħhom ma mhux ħanqgħod nisma'ħom kuljum bro. U dak għamillu hekk u dak marriġ jien noqgħod nisma' Tony Robbins, Gary Vaynerchuk, Jordan B. Peterson, dawk ma biex nisma'ħom dawk l-għana tiegħi, podcast tiegħek. Ħani tgħallem, bro. Inta wkrit nitgħallem, nik smajt il-podcast tal-kumment ta' Ġo Rizzo, tara l-integrità tal-bniedem u tisma' l-valuri tiegħu. Impressjonanti hu. Tipo kieku kulħadd bħalu, ma Dream World. Ma t-tifel jien qed nistallahom lu minn qed żgħira, għax dak jekk jismagħhom illum. Jien anke qed ngħidlu ġek min isolvihomlok il-problemi.
li dadi. Għala, miex biex noqad nismu. Immu meta jkollu problema. Ma lanqas problema kif jikber. Qed inħares, għazuzaj, imma kif jikber. Għandi problema ħammur fuq id-dadi ta'. Automatikalment ħadi ġidik. Għaxuf moħħu qed ninstallalu jien, qed jisma. Li l-problemi tiegħu id-dadi jsolvuhomlu, issa mhux ħanqod insolvilu jien kif jikber. Impoġġu bil-qiegħda, ejja sabiħ ħanara kif ħansolvu għadi. Ħalli jibda jkun indipendenti biex jgħix jismu. Biex jisolvija. Mela, mela. Fejn wasalna? Jiena naħseb, ara taqbilx miegħi. Nixtieq li nagħmlu forsi digressjoni jekk għandek baż fuq is-saħħa mentali fl-irġiel. Mbagħad naf li hemm xi mistoqsijiet tal-patruni. Ma ora sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibgħat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Min Credit Info tista' takkwista kull informazzjoni li teħtieġ dwar il-klijent tiegħek, ir-rati tal-kreditu, maniġjar ta' riskju, konnessjonijiet li għandhom ma' kumpaniji oħra fost oħrajn. B'hekk id-deċiżjonijiet tan-negozju tiegħek ikunu mirquma u korretti. Credit Info, inspiring confidence. Alright, we're back. Rolling. Alright, ma x'qed ngħidu. X'taq naqbal fuq sal mentali, għaddejt għandi Derek Alberg. Tajbin ħafna. Burgers. Tajbin ħafna. Doqtom l-ewwel darba l-dokumentarju ma mat mort nix streaming. Darba darbtejn tlieta. They're very good. Yeah. Ħafna. Yeah, and he's a very good guy as well. Nice guy. So a bunch of good shit. Mela. So. Saħ mentali. Għalfej taħseb li qed nagħmuha barra mit-tieqa, jien għandi d-dubji tiegħi. Jekk l-affarijiet mhumiex fil-fatt qed imorru għall-lar, jew il-kultura l-lum il-ġurnata saret ħafna iktar aċċettabbli li xi ħadd jgħid li għandu problemi mentali, inħossi saru ħafna kampanji biex dak li jkun ikun jista' jiftaħ qalbu. Jiġri ma nafx, jiġri sempliċiment ekwivokazzjoni ta' jiġri, jekk hux għax iżminijiet saru iktar stressanti, allura kulħadd iktar qed jitkellem fuq is-saħħa mentali. Għax fil-verità hu iktar depressjoni, iktar anzjetà, eċetera. Jew ux minn dejjem kienet imma biex l-istigma kienet ikbar nasib l-irġiel, biex l-stereotipa ta' l-irġiel, l-raġel b'saħħtu stoiku ma jibkix, biex ta' kienet ħafna iktar prevalenti fis-soċjetà naħseb. Għax nimmaġna li il-ħajja jien naf ta' xi ħadd ħireġ mit-tieni gwerra dinija pereżempju, tipo s-saħħa mentali tiegħu ma nafx nimmaġna kemm kienet tajba. Jow, il-tip ta' faqar li jiex u l-ġen innannittana, per eżempju, ma' jistax nimmaġ kienet stressanti dik li jinnna fikollok baby bid-deni, mandekx għanna paracetamol u daħjem l-għax jirbatijem għalla jikwi ma' ta' xajjiex u mut. Biex naħseb kienet ħafna raġuniet għalfej tista' tkun anzjuż u depressat. Ma' nafx jekk il-mistoqsija jekk hux affarijiet morru għall-lar, jew. Sempliċiment qed insiru nafu iktar dwarhom. L-opinjoni tiegħi hawn iżjed għajnuna ġast mhux qed imorru għaliha. Jew qed nibżgħu morru għaliha. Tajjeb. U qed niffidjaw moħħna bl-imbarazz. L-imbarazz jiġi social media għali jgħin. Tajjeb, għax qed naraw ċertu affarijiet li huma jridu jrom l-algoritm jiġifieri jorina għalija l-imbarazz. L-lum qed jien qed jaħdem għalija eżempju li mhux ta' interess għalija qed inneħħih. Kollox qed inneħħih, anke nies. Li jisma' kull rispett ġifieri m'għandi ġej, ma' eżempju inni 10 snin bis-social media, ġifieri qed jgħid ħafna nies tifhem u kien hemm żmien li kont ġifieri single allura neddi għal dik, neddi għal oħra, neddi għal dik, nitkellem. Imma llum għandi ħafna u tipo. Għalija, fl-opinjoni tija jillum, maġeċ għaddis, imma, tipo, mux ta' interess għalija. Unna raħ, nismaħħom għax nitkellem ma' ħafna rġil. Tajjeb, laħtu għad titfa' ritratti provokanti, mux għed nġudigak, jek titfa' għamil inti, imma għed t-reklama ġismek jisek Peter, tal-iz, lajf għalija jen. Għed t-fem, mintix ta' ma' nara nix miak. Għed t-fem. Mandek xe interess dik it-tip. No, biex raġel, għankun onest, no, biex narak. Għed t-fem, imma, it's not healthy for me. Laħlu għad nara l-dik, għan għad nara l-da. U bekk nemmen l-ħafna. U ma t-ġiġ, sekondu għadda, interessanti dal-punt. Biex
Inti dik il-ħaġa, meta tara mara sabiħa u forsi qed tikxef naqra, u speċi qed anqal ċertu elementi l-emozjoni ta' reġjeri. Speċi inti tassoċja ma l-instant gratification. Mela, qed nara. Għalhekk turtak jew id-darsek ha. Interess, tipu għax xiet nibqa' m'għandix għalfejn nibqa' narhom, it's not healthy for me, fem kurzita neħħitier li dil-mara, qed tifhem? Minn huma ta' ġifieri mhux qed nitkellem in ġenerali. Ma bat ifdixu fitz fil-frituwer, kif dajem nejt. Tipo, dawin, għam ħafna fatturi, bat ma dawin ġifiri, ma dawin, għat jibqaw tikxef t-tilem, tikxef law. Tipo, il-ritrat taħħa idur miljon chat tal-WhatsApp, għat tifemni, forsi ħafna rġil mux ħajdu pjaċer bi għana, jida djemma, jifem, it's not healthy, guys. Tipo, ma ġeċ għaddi, stajin, ta' ġifiri, far from it, ma tipo, fucking man, għalla, neħdu break minn daw l-affarijiet, għat tifem. Għat ma jħarres li għallinkun deċenti for a 2-hour drive, għallinkun polit. Għat ma jħarres li għat tipo, s-jadina raħħal interessanti nishtiq insir nafa, s-raħħala s-sekla għat ma jħarres li s-sirja għadik. Għat tifem? U il-pattern ġiet bdiet wahda tikxef, u anka li jidolli li għat namlu, n-nisa, minn huma, Kim Kardashian, Cardi B, tipo, n-tu b-serjeta, tipo. Hemm nisa x'nidolizzaw. Do you feel like it's a race to the bottom? F'għal ma sens. Bis-sens li l-ewwel bdejt ipponta lejha inti qed di bdiet waħda kixfet, u speċi ġabet speċi dik it-tip ta' attenzjoni, u mbagħad tfajl oħra ħareset lejha jindi li tinkutani narfu flattieri. Mbagħad tfajl oħra tħares lejha tgħid, ma di kixfet il-klivi ġara kemm għandha aktar likes minni. Tara kemm għandha aktar attenzjoni, l-attenzjoni kulħadd iħobba. Ma jekk nagħmlu tfal, jekk tal isma' inti saqsi għalhekk hemm irridu l-awareness, għal xi xed tagħmilha. Għal xi xed titfa' ritratt kull żewġ sekondi, għal xi xed titfa' storja kull żewġ sekondi. Mhux for mail validation. Għax mhux taf x'inhi eżempju li jekk raġel kun arus jagħmel like fuq ritratt bil-bikini, mhux qed ikun fedilta għamma lej tiegħu, tan-nej qed jagħmilha. Imma mbagħad jekk mara l-issa tfajla tiegħu titfa' ritratt bil-bikini nofsar wiena, imma dak orrajt, tajjeb. Skonxlu ma l-parametri ta' dak ġismi u nagħmel li tbih. Isma' ħajt tirriklamaħ again. Umbat oċ. Jekk qed tara l-mara tiegħi dan il-podcast. This is not okay. Komplet. Sorry, ma kważna. Imma, għadonna telefon. Tipo, umbat tiġiġ tgerger. Għax li rġilli jabatu li. Kollajk, imma sorry, inti t-tirrikla, inti you attract what you advertise. T-advertise ja ġismek. Jesu tal-lob, hej. Imma, tipo, qabel qed nitfa'hom fuq pedestal u kulħadd jagħmilha l-likes u kulħadd li kont vittma tagħhom daw l-affarijiet għalija jiena. Jiena blitz qabel ikont ukoll illum waft, illum qed inneħħi xeba nisa li kelli lejk likes jiġifieri. Konti ġru wara nisa? Ftit żmien imma x'imbagħad qed jien ma nxiex qed niġġu wara daw. Sorry. L-ewwel darba li qed jien. Le jiena naħseb waqsar ta' provajt nebita li għax qed insib qed nismaha ħafna. Kemm għatlu l-ritzo fuq il-mike. Jien naħseb li n-nisa bioloġikament jew speċi minn dejjem kif evolvejna, n-nisa huma dawk li għażlu huma l-kuraturi tal-ġenerazzjoni li jmien, speċi dejjem qisu għax il-mara tkun ħafna iktar selettiva minn raġel sewwa, bioloġikament, għax jien nista, tipo raġel jista jinsemina 10 nisa. Mara, daqqan seminajta s-dek għandha 9 xhur bil-baby tiegħek. Le, għalhekk qed tgħidilhom dejjem iktar selettivi u aħna dejjem iktar tipo predatorjali u qed nippruvaw nfittxu fejn nitfgħu il- Again, mara u raġel jekk il-ġeni tagħna sewwa għandha. Ma nixtaqsek nisimgħu ma raġel jispiċċa barra. U l-mara bitriq, single mother, għax għallaj birek għanna ħafna, single mother, dik ma naqbilx maħom, għetti għax għallaj bidda l-missir fejn. Ma taqbilx maħom ma spiċa xazla għandhom daw. Xe, l-missir fejn, u għamil għamiltu. E, le, jek xej, ġili, imma ġin kelleħ biper ġili. Tipo, kelleħ biper ġil li għamlu babies, jien per esempio kelleħ habib, Inglis, jgħot Malta. U għara xe t-lessin nafu, jgħidli, n-ti nafu. Jgħidli, jgħandi tifel tara ħal ġdid.
għandek tifferra ħarġiet jiena. Ġiri għandek tifferra ħarġiet. Kien għazab emmek. Għalli, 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 xidarba morru naraħ. Għallu matmur tara. Għalli, għalli, ma naħta kien twielet, mort naraħ tarba l-isptar. Mazzaba għala. Kif joqot minn. Jiena, li għanka nati. Bejjem għolom. Għal, blame, eżempju, mux għas-single matters, biex mux għal-tunix għazin għet nitkellem fuq kontra n-nisa, għet nitkellem in ġenerali. Għaw, mis-sirjiet li tipo, tamel fucking baby u da, si għalli għaw għedha. Jien, bestjarijiet għabru. Tipo xanne malent, men. Għaw, emmek il-problemi ta' soċjetà jibdew, għax jien nħobb immur lura. Għaw, ħafna tfal fatherless, men. Għaw, ħafna tfal fatherless, u m'nix niġġudika ta' ġifieri ta' ma fucking weja, men nerfa' na' responsabilità. Minna sib sewel tamel, il-tipo diment li interagġa l-u għam il-baby u minti xetter fal-bisti għak pala messiri nasib. Lek, kiko tkun għina kiko kun fil-liġi jina, isma t-tu tkun jem, t-tġiġ tejli, għalek ma t-tġiġ tejli. Għax, jien single mother, single mother, minti single mother, sa' kemma morx sittin raġel flejl u nasib taf minnuma. Daw s-sittin raġel, ma minċi gangbang ta' barra minnaw, taf minnuma me. Jek forsi mort matlieta da' xar, tejli x ma nax minnuma. Illumma l-grazzja tal-għanna d-DNA. Mux un bat nuqdu nikluħan, uqdu nikluħan minn til-gvern. Mux batem dik l-inċentiv u għol. Le, jimma naqbix muħa. Ebdak l-inċentiv, ebdak l-inċentiv jow għet nimmaġ. Il-raġel il-ċaħallas, il-raġel il-ċaħallas. Jien eżempju. Ma jek inti fuq il-tmur l-insin ma fuq il-birth certificate tikteb single mother. Għaw xaħat jekk għaw xie inċentif minna ħat għal-gvern li ħalsek. Mela tal-li tkun single mother, tiħu ta' single mother. Għalli għemna inċentif. Għaw minn kum ma missir it-tfal u jikteb single mother biex jħu tal-gvern. Hemm dal-ħassib avukat afro-amerikan Larry, l-għanaf ċekjer waħda, jow Larry Elder, jow Larry Adler. U da għamil riċerka. Fuq il-problema ta' single motherhood jew fatherless children in Black America. Dan huwa Lawrence Allen Elder. Issa nagħmlu nsibu xi tip ta' link insomma xi tip ta' ħolqa lej waħed minn daw il-videos. Fejn jispjega insomma fejn jusab korrelazzjoni repetittiva ta' iktar ma jkollok komunitajiet with fatherless children. Partikolarment il-boys, ikollok ħafna iktar violenza, ħafna iktar kriminalità u induna li aktar ma l-gvern beda jagħti inċentivi u għax ovvjament interessa fuq Black America peress li uswed. U beda induna li aktar ma l-gvern beda jagħti inċentivi biex single mothers, speċa jirreġistraw ta' single mothers ħalli jtuhom il-benefiċċji, aktar il-single mothers kunu jgħidu l-om affarijiet tipo I don't fucking need you, taf kif jaqdin il-gvern. Daw jitilqu u s-soċjetà bil-mod il-mod jiġri over one generation titfaċċa. Immaġina l-om, immaġina dis-single mother taqtala l-inċentiv. Sewa, immaġina taqta, mux ħatmur tfittxu l-missier, ħatmur tfittxu l-missier, biex ħallas, biex ikun hemm għal-ibnu. Tat-tifel qed tittellgħu, immaġina daħi feel neglected from his father, man. Ostja. Ħaj feel neglected, man. Għax huwa mod tixjetit li kif qed inti, l-gvern qed tagħmel flus fil-ossja nambik lilek. Larry Elder. Hawnhekk jgħid, children raised by single mothers are more likely to fare worse on a number of dimensions, including their school achievement, their social and emotional development, their health and their success in the labor market. Ma kollox naf minnu dar raġel immettilek qabel. Bat nibatlek erba' studji. Ma nasibx li tiegħu l-istudji naħseb li hu mbagħad tagħmel literature review ta' l-istudji. Ux literature review għadula għaxan l-in-house academic illum. Mela, tlaqna għal-patruni jistaqsu. Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa tawek jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/JohnMallija u tina daqatit f'sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bajseb bħal da bro. Tidħol ġewwa patreon.com/JohnMallija u tina daqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Mela, il-patruni jistaqsu. Il-patruni jistaqsu miġuba li kom bibtana tal-Maypole. Mela, tu
22581581 fej tistgħu ċemplu guys, jekk għandkom forsi xi mistoqsijiet fuq allerġiji, l-imtib ta' ħobs jew tad-dieta tagħkom, x'benefiċċji hemm fil-dieta li forsi tkun qed tesperimentaw biha, forsi tagħmlu sports, eċetera, eċetera. Ċemplu dak in-numru 22581581, hemm numru ta' professjonisti u llum il-ġurnata li naf lil-seb. Tal-mejpo għusirt nafu naqra sew jgħamil triathlons u għaffaretek, sekk għedi xizubba bafajnek mortajt il-nofs malta li jgħamil triathlons. Imma nifhem għalfejn għamilha din il-ħaġa, għax dawn huma affarijiet li anka li jinteressaħ u ta' egwest li hu ħoloq tim ta' professjonisti ħalli hu jkunx li ċempel 24 sira kuljum. Qed nitnejk tista' ċempel intu wkoll. Better call Maple 22581581. Din u rwielu qabel ma toħroġ. Mela. L-ewwel mistoqsija. Minn għand Thomas. Mill-kotba li rajt, kien hemm xi filosofija li laqtitek b'mod partikolari u għenitek tkompli tiġġieled il-vizzju? Ara, mill-kotba li rajt. Qed naqrah it-tieni darba. The one thing. Jismu The One Thing? The One Thing. Asma smaj bieħna. Iktib jismu The One Thing. It's for. Jistaj kundak ma nafx għadar. Biex niprufa, jina kifet lak, imbati biex nikonċentra ġifiranka biex naqra. Rajt kamenni barra l-program, nasib rajt jisit seba kutba. Ma niftakarx ħafna minnum ma. Għax imbati biex naqra. Imbati ħafna biex naqra. Ija disċiplina bħal kull disċiplina oħra. Ejwa, tipo imbagħad ħafna biex naqra, allura tipo ma tantx niftakar minnu. Imma naqra. Naqbqa' naqra sakemm nifhimha u x'ismu. Nipprova nagħmel ħaġa ħaġa. Għax inti meta tagħmel tipprova tagħmel dik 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 tiġi overwhelmed għall-alla and you want to fuck off. Check out nejdu għala. Dik xaġa li ħaddet ħafna partikolarment ma' Adel u ma' Julien. Għadek, u tkun iżjed produttiv, meta tagħmel one thing at a time. 100%. Jekk qed fuq il-mobile, qod fuq il-mobile, jekk tlestim il-mobile, qed fuq il-mobile, għamel. Deep thinking. U l-qari dik jgħallimilek, eh? Jiena kont isibha' ħafna wkoll diffiċli naqra, ma sfurzajt li l-nifsi. U hemm element meditattiv ħafna fil-qari meta jirnexxielek. Tidħol fil-groove. Il-moħ meta ma jkollox kontrol tiegħu li qed nisallum, I am in control of my mind, not fully, għax xi kultant naqra and my mind drifts. Eżempju dal-podcast ħadd li ħafna enerġija mentali, lil għandu rotisni baby. Tifhem? Għax I was excited, I was looking forward, I'm a big fan of the podcast, allora li ħadkom fuq il-podcast għażek. Kantant ħaj fan tal-Eurovision un bad ħajt l-ewwel darba l-Eurovision. Kienet l-esperjenza tajba daqskemm it-tamajt? Ejju, ħafna, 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 ħafna. Il-għajnik sew? Iwa, ta' iwa, I like everyone. Ta' ma Julien ma tkellimx naħseb. Ma Julien. Julien tkellimni wara darek. U ta' nisa jsalflok tijak? Għale, listen, listen. U bat li l-logo tijak biex namillek. Għara ħirma ma' koħra kol-jum. Jow jixxieħ, naħseb jien l-anzjetà li naqabdu. Kajli vera ħadet sib, miskina dem iċ-ċempillu. Kajli? Ċemplit lek minn mobile ta' 1300 euro about consumerist issues. Ma' għabdux. Għax, le, zed, like you ta' Kajli, għadak forretini. Mela, mil-kodba li rajt, il... Eżempju, ġol program rajt ħafna pamphlets. U l-pamphlets definixxu jkunu mekkanizmu tal-karattru. Jenna fl-ewwel tibda bid-denial. Mbagħad għandek il-pride. Mbagħad hemm enough coping mechanisms u ħafna minn daw qed tifhem u projection u hekk. Projection verha interessant. Jien laqas boundaries ma kelli ġol ta'. Il-boundaries kont nikolomlok. Jien ta' tnikarta niftakar. Ta' boundaries x'inhu ma tibqa' tgħidli żomm il-boundaries. Biex inkellmek, ej titqu ta' fiha ta'. Mela fakrek x'għad meta jgħidha l-affarijiet inti? Nah, it's not good. Sfortunatament half nice. Yeah, okay, ma mxax. Jien eżempju bniedem biex inkellmu l-qot immissu nindaħallu, ntħol fil-privatezza tiegħu. Tara x'inhuma dal-boundaries jien. Ġabitli karta jfur, għandli studjaha.
وقت نبرو بانو فهم جنو ما باوند ين لتامد جون ين توالت مجدي دامجو مرا مستوصي يلي ميس مرانت روبرت ناس البروبليما تحفنا نيس إيا شنو الاسكوب تالهاية متى يحسو لياندهم كلوش إما فويتا من جوا كيف لاهيار السيب الاسكوب تالهاية تياك ناس الكروكس إيا كيف لاهيار السيب الاسكوب تالهاية تياك الاسكوب تالهاية تياك تتهدم هفنا فوق الجراتيتودني عليك الأفول كل هو الجراتيتود مالا داك هو الأفول تالهاية يكتب دا منع منتي you're grateful تفهم لي عندك دي التاتس لي عندك دي دي جاندك بدا من تايب وان الجراتيتود نيا الأفول تالكونتنتتسا جبت لك أزمبيو بالتاتس جون لي لي ناف لي ايه تبروفا ناف شينا ينا حسن بالتوست ميدم كونتنت في السنس ينا حسني دي عندي هيا سودسفاċن تهفنا u jien grat ħafna ġifirina, grat ħafna għatfall, per eżempju grat għal-mara, għal-mara u għatfall fl-imkien, għat-tifla separat, stupon, maħf ħafna minn daw il- Saqa fuq rasek, ikel fuq il-mejda, għaw minn mandux. Jien bata mekni, forsi naqan kosċenti, ma nafx. Nafxettajt. Flus il-bank, għieċ, u għek, karotza, ħabib. Le, li għandi, għara jina fil, jina jiswaxi sentejil u għamilt il-Future Watering Program ta' Jordan Peterson. ċe li għamiltu? Jordan Peterson għam big fan jina. Dak għandu dal-program, Future Watering Program. U jina rrit li ħajti, mux minnek ta' qabel ma' kell il-podcast, il-ħajti tkun tir-revolvi madwar, tipo, a perpetual agora, ktibt. Perpetual agora, agora fej n-nies imorru, fej r-Rumani, fej r-Rumani kienu imorru, jiltaqaw. U jintaqaw liktar nies ta' intellett kbir, jew li għandhom ħafna life experience, u jiena xtaqt li jkolli aċċess għall-aqwa mħuħ ta' Malta spiex ta'. Ostja, s-sitxu wara beda l-podcast, men. U nibda nil-taqa ma' kullħat, ostja. Dak il-Facebook fit tiegħu. Dak nitfa' l-aqwa mħuħ li mħuħ li joġbuni, jiena lekket lek il-podcast ta' ġun, jien joġobni. Nħu biex naraħ. Interessanti, qed nitgħallem. Mela dak irridu fuq il-Facebook fit tiegħi. Jordan B. Peterson. Kollu xandi tiju. Dak li ktibti għu għadni waqrajtux pastas li jen. 12 rules for life. Iwa. 12 rules for life tajib ħafna. Sibtu f'nofs ta' triedak. Iswater. Jgħad viewing. Mxtija. Nara ktib miftuħek. Hopefully l-owner tiju mxet jismani. John, dak xinu jen dak ktib. U kontet nisimaw fuq YouTube dak izmin. Mxtija xum għadni. U kif, last jid da. Għadu d-dar u għadni lasarajt. Imman ba' kifet l-ek biex naqraj, għaj procrastinate l-od biex naqraj, jgħastija madonna. Naqra, għamux id-dajem kolli, palissa t-naqra ta' Merkel, t-nibda dakaw, the tail that wagged the dog, u fuq Peterson, ostia, sfortunatament, dal-axħar jtija jterbot fucking noxħati, ostia. Tfa, falxix? Għaller, bħed t-tisa. Għabada fuq il-gwerra, u għek, naħ. Fuq il-gwerra, jimana fjena smajt wahda fuq il-gwerra, spiex ta' li għaxu l-logician kbir, u l-logika vera jaff. Biex jaqbat argumentu jifleħ bieċa. L-iktar li kien fuck up ek li beda jitkellem fuq, per eżempju, the climate change. Well, he doesn't talk like this. I don't know how to do that, Peterson. But the climate change types beda jajt. Tipo, u dejjem jitkellem fuq, speċa kemm importanti li l-bniedem jitqies ta' individwu. U issa f'daqa waħda tal-climate change huma kollha grupp wieħed, and the climate change types are a problem. One, ma nafx bizzejt fuq ix-xjenza biex ngħid jekk il-climate change ix minna jew le, ma nafx, imma noqgħod fuq in-nies intelligenti ta' madwar li jgħidu li hija vera allura biex inkompli magħhom. U tu, biex taqas u he's not a meteorologist. So can you just shut the fuck up about that and tell me more about why The Lion King is an amazing movie that everyone loves and it's gonna help me connect with my ancient father figure that's coming from like 10 million years ago and I feel amazing about that and now I can go and take on the world but leave the climate change out the fucking equation. Yes, but I love him. Ben Shapiro is the only person I cannot listen on YouTube at 1.5 speed. It's fucking it's impossible. Try it. I fucking dare you. You watch Ben Shapiro? Emma fired your job nialfe ash artikolat ħafna, moħħu jaġġel ħafna, again jagħmel il-loġika tiegħu is-segwi, però hemm ħafna mill-loġika tiegħu is-segwi.
u jirnexu li jartikola malaj ħafna li jinti ma jtikx ċans taħseb lura jek zoma, dan, dura ġun, it's just making fucking sense like this. Jaġġel wis, benċabi. Jaġġel, men. Umbat, by the end of the video, ikun i-perswadik, umbat kun et-taħra u tajt, imma, it's like 3 days later, so it's useless, like, ġobbar ħajotlu. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Mela bro, għandek tal mistoqsijiet tal-patruni, daw kienu kollha mistoqsijiet tal-patruni. Għandek xi ħaġa li tixtieq iżjidek li forsi ma missejniex? Xejn tal-messaġġ tiegħi min qed hemm barra, ġda dejjem inħobb ngħaddih. Oħossu waħdu. Għatibati minn any type mental health addiction, iċini insomma, iċini. Fittex lajnuna l-lum qabelada. L-lum qabelada. Tiddejax, kisser il-Pride Ligo, jenna s-sanej l-kawek, il-Pride Ligo dak kważi għatlun l-ħili. Għazil wahda minnum, għob n-semmiħom it-neħal li għat ma jitfiċkel. Tipo, nizzilom għammet il-jiet fil-ħazin, għammet il-jiet fil-stat ħazin. Għandek kam għandek flus, int min int, mur fit-tex lajnuna, lajnuna sabiħa, tkellem ma xaħat pozittif, u taqtax għalbek. Mussu uċidu għatmu soluzzjoni ġo. Inti ma tix toqtol li l-għak n-nifsel, t-toqtol dak li għamġo fik. All right, u fuq dik il-nota rajn, ringrazzjak tal-ħintijak, ringrazzjak tal-li samt ħafna affarijiet intimi maħna. Nittama l-esperienza tijak kienet dakol l-ixtaqt li jien jek norqot persona wahda u għol kontent jek norqot ħafna nkun iżjed persos li ħajkel muk ħafna nies persos li ħajkel muk ħafna nies jien nejn nista jien dejjem ħarat illum nejn nies u nħossni ġenwin I wish the best for everyone jien nixtieq li d-dinja kollha tagħmel suċċess gambetta minn għandi mhux qed irġiev iżgu mela. Fuq dik il-nota nalqu l-poddata tal-lejla. Grazie għal-darbuħra Raj. Għabel mana, nir-ringrazzja għal-Maple Jobs in Malta. Grazie Derek Meets, Credit Info, Browns, Wellbees. Nir-ringrazzja għal-Kutriko, E-Cabs, Garmin, Festival ta' Ktieb, Yogi T. ġdejlek mit-te. patreon.com/ġommalija by the way jek tridu tinaqdu ma din id-deċdejna familja u l-indjena fuq familja. By the way, nixtieq nirringrazzjakom kollha lilek speċjalment u t-tim kollu tagħkom Proset tal-ħin tagħkom. Jifieri, thank you u Proset tal-li tagħmlu oġġew. U li tagħmlu għal Malta, għalija tedukaw iżjed nies milli ħafna. Mela qed taf x'insejt ngħid John ukoll happy birthday lin-neputi tiegħi għax illum għandu l-birthday. Ġifieri, happy birthday. Supposti qed miegħu ma qed hawnhekk. Nħobbu Grek. Grazzi ħafna, eleli tajjeb, saħħit. Mela, tlaqna?